ma konċ kapaċi nitkellem jew nwassal anki konverzazzjoni normali. Mbagħad ix-xarp ngħid il-lapes, dort fuqu, ħollejt il-mejda, battu u tajtu xabba lapes fl-qasu ġifieri. U kien ġi niftakar li Bergan. Fem dak ina aspiet natikas di dan seta jispara li ta' finti ta' kizmini ma' Birda fa' unnajdu kama l-bazz Min wahda neħilgu t-nejn Mirif mux dwarx qadrednu Nistaqsu kifu xfatta u fejn Il-barra s-sajjar Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast nalqawkom fosna illum miegħi għandi fil-verità ħabib mill-iskola Graham Sansone għaw min jafu għax huwa speċi ta' dak il-leħen voċiferu li jmexxi il-UPE li jiġu The Union for Professional Educators, UPE has a nice ring to it, UPE. Għamilt ħabta wkoll parti mill-Royal Engineering Corps, u ħarslu fija naqra dik l-istorja wkoll, aktar minn hekk ftit jafu li Graham huwa avventurier li għandu din it-tendenza jew kellu ma nafx għalhekk tagħmilha. Kellek, forsi xi darba nagħmluha flimkien, li jitlaq waħdu fil-muntanji jew fil-foresti jew anke fid-deżert jidhirli. B'mus u naqa' żnieda li tiġi flintu. U minn hemmhekk speċi tajqgħod tajjem waħdu biex jara jekk ikampax jgħix in the wild. Yes, that's correct. Exact. Qabel ma nibdew infakkarkom patreon.com/jomaliek tixtiequ tinaqdu mal-komunità li tikber letteralment ta' kuljum li tappoġġa dan il-podcast hemm benefiċċji varji fosthom li jkollkom l-episodju qabel kulħadd li tkunu preżenti magħna wkoll fl-istudio. Mela, like, subscribe, segwuna fuq il-Facebook, Instagram u dawk l-affarijiet kollha. Ara tlaqna, Graham kif int? Mhux ħażin. Mux ħazin tajjeb, mwan sa' 10? Mwan sa' 10, naħseb jena, naħseb 8-9 għanajt għek. 8-9? Enerġija tajba ġifiri, pozittiv. Tinħass pjuttost serenek. Iva, għalla ħares bħat għotiċek. Ġifiri, l-ġurnata, il-nis negativi nabbatu naqlaħħom il-barra mil-ħajti, un-imxil u għoddim, ta' finti, ġifiri, keeping a balance of everything. U bdejt għalli l-għu għalli. L-stress però li tqabdek ovvjament il-karga tiegħek tinkludi naqra stress, naqra. Ftit naqsa. Ftit naqsa. Imma inti tuża. Jiena l-istress jogħġobni ħafna. Biex mexxik, biex qajmek fil-għodu. Anzi tikija xi ħaġa li żommni għaddej, inkella boring life. Ġi smajt bil-kunċett tal-U-stress, U-stress, which is the. Biex hemm żewġ varjanti tal-istress, l-istress. L-istress li jkisreb naħseb. U l-istress li jibnik. Efem, naħseb jiena nkun użajt l-istress, naf inti li jiġri minna fix-xogħol, naf inti. Indawru b'tali mod u maniera li tieni żied enerġija, mbagħad jiġri madab xi diska l-uffiċċju. X'diska x'mod tisma'? Bella ċaw. Bella ċaw. Apparti li aħbu għana, imma l-ewwel darba li smajtha fuq Money Heist. Kont se nkisser il-laptop, jiġifieri ma nafx isat għan l-laptop. Dik hija diska tal-Union, żu, fis-sens il-partiġani u minn hemmhekk bdew. Jiġifieri kienet il-moviment fl-antik fl-Italja fejn kien hemm inti n-nisa li kienu jaħdmu il-rice fields. U dawn kienu għamlu diska adattata dak iż-żmien mhux billi li kalli nafu għallum, so ġifieri differenti. Fejn kien hemm inti dawn id-diski u kienu jikantaw din id-diska kontra l-oppressur tagħhom. Mbagħad kienu adattawha eventwalment għall-gwerra, mbagħad kienu adattawha wkoll il-unions u bdew jikantaw għall-unions. Ġifieri hemmhekk kienu jduqqu dik il-unions, fatt jiena kont affiljat ukoll ma' barra ma' Malta għaw f'unions internazzjonali. Il-ETUC, European Trade Union Confederation. Di vera interessanti, edi li l-ewwel jaqlaw it-trabbel meta jkun hemm affarijiet b'sin huma ġeneralment in-nisa. Anka pereżempju meta tara r-Rivoluzzjoni Franċiża kellek dal-famous march ta' n-nisa sajjieda, anka pereżempju meta kien hemm dak il-Peru kien fejn ħadem dak il-film No, taf li mo? So, u għed minn daw il-pajiz latini, speċta n-nis li kienu jmorru jiprotestaw l-ewwel,
kienu n-nisa, x'kien jismu il-dittatur li kien qed jiġi l-kontri, Pinochet, kontra Pinochet, il-ġenerali Pinochet, imbagħad eventwalment qalgħuh. Film stobhom? Film stobhom hija. No rajtu? Le. Ara bro, tajjeb għalik. Huwa kif irnexxilhom jaqilgħu il-dittatur insomma li eventwalment iddeċjida li ħajkollu elezzjoni, imbagħad qabdu dal-marketer. Ta' kontriħ għabdu dal marketer ta' barra minn għawr nesċilu. Id-dawlu l-istoria. Nesċilu id-dawlu l-istoria darba għal dejjem. Mela, no, kollu ċans. Fidejjem. Vera tajjeb. Mela, ħan bdew naqra bil-ġraja tijak. Mbagħad naslu speċa kif speċajt fil-unjonizmu. Imma nibdew mit-tfulija tijak. Jiena niftakrek it-temtem. Ħafna. U tista' titkellem. Illum ma tistax taqaf tajt. Illum bil-kontra. Illum bil-kontra. Sitlantita, sita da kittifel l-niftakar jien l-iskola. Kena ma vent partikolari, jien ovvijament naflimu, li letterament ġabek it-temtem. Eko. L-FM, jina dak iż-żmien primarja u anki sekondarja, ġiri ma konċ kapaċi, nitkellem, jew wassal anki konverzazzjoni normali, ġiri anki l-lum, biex nidla ma. Juni la ma jien għandi l-ġuħ, kienet id-dum, kont indum diversi ta' fintiħin. U dan kien kollu beda meta kont għadni żgħir, hawnhekk kienu jirrakkantaw li biċċa, ma kien hemm partijiet li kont għadni niftakar dak il-flashbacks ta' finti lemmulaw. Kont kinder, kont imur skola privata, jien kont imqareb ma kontx tifel kwiet, ġifieri għadni. Ma kont naqra naħseb jiena fuq tiegħi kont umlem umlaw naħseb it-teacher qabbiż tiela. Fimt u għabdet din għalt li jismaħi. Nipo, inti għalġol bathroom, kem għem il-toilets, barra minn klassi, għabdet, ħaditni, sakritni fil-toilet. U din nesietni għemmek, ġi literalment nesietni l-iskola spiċċat. Xeta kellek? Fem kinderu, 3 snin, 4 snin, xaħġek, ma niftakar. Xemma niftakar zgur li na jgħet fuq toilet, għet nisma sħabi tfal, għet joħorġu barra mill-iskola, għet nisma f-salt dak il-ġen, bat nisma l-kwiet, xie tfal, tal-u mill-iskola. Niftakar il-lukketti jgħet flu li jemmek li kien, għet nibza niftaħ il-bib biex noħroċ u dan, naf li għandi l-affarijiet fil-klassi, il-basket, l-affarijiet. Umbat, kienet fetħit li s-seftura, kienet għadat naddaf l-iskola, u din baħat imbelħan li tara xaħat tijet għaddu l-iskola, meta l-vanjiet tal-u għek. Umbat, minna mekk ma niftakarx, umbat niftakar il-rakonti li du li jom s-siri, li il-ħed, il-ċempet l-lommi dak iż-żmien għal t-lasmat la. Kena dal-episodju. U ment ma kienix taf. Taf kandom fit-toilet bejdi għu? Ma nafx. Ma nikkalkula li fem li. Tos għod għuna sepina hour and a half, 2 hours għuru. Wow. Għat li tiftakar spiex ta' l-lukket, tiftakar il-bib, tiftakar. Għalfej ma bħaxu ftaħtu l-lukket? Kon nibza. Għandek bizza kbira minn t-teacher li din inti għed tajjat miegħek u għed tgħid li kisma. Inti bil-Malti tgħid isek isma, inti għażiz kull maw, fimt, inti f'hemmhekk tiċċaqlax, ħallini bi kwieti ħalli mmexxi bil-lezzjoni. Il-biża tiftakarha waqt li kont qiegħed hemmhekk. Fifhem, iżjed naħseb jiena di li xhu ta' helplessness li inti qiegħed hemmhekk li toqgħod kwiet tittobdi. U ma tafx xinu għaddej, ġiri ma tafx se jkun l-outcome tagħha. Fimt, hija biża, meta tkun għadek żgħir, mod ieħor, fimt. Imbagħad niftakar ommi tgħidli l-isma li rridu jżommuha bażikament milli tmur l-iskola u tkisser kull hemm, fim, titirrabi jew meta tara episodju bħal dan u hekk ma tisiru jafu l-verżjoni u hekk imbagħad ftit wara Bada jħroċ il-temtim, ġifiri, il-temtim li jiggrava u grava f-femini l-ek spiċċa, f-estrem li għasax ti komunika laqqas ma xaħat li tħossok komdumiju, ġifiri, fimt? Bġem u rina għant il-grosser, per esempio, musna jitlu jisma għandi bżon bot konserva, jimt, memur bil-karta u nipponta u dan, kfelli fobija kbira l-inċempel l-nis, not fu telefon. U il-ġenituri, ovvjament, dak kien għarta l-episodju, u ma kreħet kisser justifiably so għal-mem. Mxek. Pero bizmin, kif ħadu għam? Efem, ma nek, għansabina, missiri, efem, kien pjuttost, għansabina, relax, ma kienx jitħabbel
Fimna sebina kien preoccupat, ma ma kienx juri. Ommi kienet iva preoccupat, infatti kienet t-vinta affarijiet u tara kif għanamlu, naftakar konna kienet t-batni għant waħanda Santa Venera, jew l-ħamlu, xim kien hemmhekk. Konna għanamlu hypnosis. Dak iż-żmien kienet ħallas, ma nix ċerta ħajkux 10 liri Maltin kull session. Darba fil-ġimgħa u ta' parsina qiegħed fuq is-sodda hekk biex niftehmu. U toqgħod tgħidli l-affarijiet tagħmilli d-diski u dan u jiena bajnejmu jinkun norqod. Fejnt imbagħad ġieli kien tgħidli smar mal-issa tibla dan jekk huwa hekk qulli subajk tal-left u kont ġieli noqgħod fi sens nilgħab. Fint ma kontx kont. Ma konċ taħt ipnozi. Il-lum jidispjaċina xkon nejt u nejt miskina naffaqt l-flus fimt ġiri l-lommi. Imma, ommi provat. Imma, inti kontu għattilab għax kontet tuħu pjaċir tilab, jo għax kontu għosok obbligat li tkompli maħħa. Inkompli, għazatti għosni obbligat li nkompli maħħa, fimt tipu għasmajna marriċ li niftakar ommi kiet t-sallab biex ovvijament tħallas għaldin it-terapija. Imma, fim, it was a waste of time. Mbagħad naħseb jiena qatet qalba, tipo isma, this is what Graham is, tipo, let's try and deal with it, fimt? Mbagħad fim, l-iskola. L-iskola. Kif impattat biex ta' il-fatt li kont it-temtem, ovvjament, li verbalizzar huwa dak li għamilna bnedmin. Verità u għall-iprem ħaġa li aħna kapaċi nikkomunikaw fuq il-livell qegħdin nikkomunikaw hija l-iktar ħaġa li tagħmilna umani u toħloq dik ir-rabta bejn il-bnedmin. Il-fatt li għalik kien daqshekk diffiċli li tikkomunika anka fuq il-livell bażiku għattajt li anka biex iċċempel xi ħadd biex tkun tisma' diffiċli u ħaxet l-omuk li għandha jilju. L-istima tiegħek innifsek kif ġiet impattata ta' żgħira. Ifhem, jiena naħseb minn dejjem kelli karattru li kapaċi jiena nħoss issu kien hemm dak iż-żewġ vuċijiet, il-vuċi fuq ġewwa u l-vuċi fuq barra. Il-vuċi fuq ġewwa kien jgħid li jrid, kien jitkellem fuq kollox, kien jirraġuna, kien jargumenta. Ma mbagħad biex dak il-vuċi ta' barra li hemm ġewwa joħroġ dak li għandu jgħid għal hemm barra kien isib dak il-blockage, fimt? Kien tkun diffiċli l-iskola kien qed problema kbira. Niftakar jiena anki ma' sħabi, ifhem kemm ħaddum tagħmel konverzazzjoni ma' xi ħadd u biex tgħid jew biex twieġeb mistoqsija sempliċi ta' fid-dum iżjed milli suppost, u tbeta' dik id-daħħa hekk dik l-ismerk. Dan ispost huwa ħabib tiegħek flok jempatizza miegħek u jgħidlek isma' nanti ħaġa ċans, fimt? Għax. Imma le, ma kienx hemmhekk l-iskola hija krudili. Etajiet bikrin u hekk huma diffiċli ħafna, fim tiġri hemm competition kbira, anki l-qari fil-klassi. U fil-fatt it-tfal naħseb biż-żmien jiżviluppaw għall-empatija naħseb fil-bidu. Nemm ikollhomx. Fil-bidu ma jkollhomx biex ta' irriġu soċjalizzati għal ġofija. U forsi anke pereżempju jinaf pereżempju jgħidulek li jintoħxol u mbagħad ninfaqa' tibki u mbagħad jgħidu eżhom naħseb din mhijiex xi ħaġa tajba li qed toħxol. Speċi trid naħseb l-esperjenza li tibda tintebaħ. Imma li wkoll jinteressani, speċi daw żewġ il-ħna vera nifhimhom. Però xi strateġija kont tuża speċi biex tinnegozja l-eżistenza ta' tifel li kienet hemden. Ifhem, ma ngħidlek ħaġa, ma tantx għandek ħafna biex niftehmu sens ways, I mean inti trid jiftu push literalment tiffoka fuq dak li inti qed tagħmel, bażikament, imma fl-aħħar mill-aħħar taf li ħatweġġa. Fimt dik hija ġieri taf li inti ħatejt sentenza u ħatisma' dik id-daħħa, ħatisma' dak jitħa. Għatismal dak li ħajja dilek xie komment, fimt? Komment li jifqa klassi bid-daħ, fimt? U tejten, għani għacċajt. Imma mbagħad tibda tatallem tkun ibblukkajt l-affarijiet. U tibda literalment dik il-focus totali, isma, għandi dan it-task u dat task irid nagħmlu. Imma xorta għandha jkollok mod inti l-kemm l-spotlight fuq fil-klassi, l-iskola, pereżempju, jiena ngħid għalija l-iskola kienet li żjed kien post mhux traumatiku, ma kienet challenging ħafna. Post li sawarni, ġifieri u għamilni b'saħħti wkoll. Ma inti meta jiena fi klassi tibda tara sħabek isma' ħanamlu jiena ħanaqraw ktieb. Ibda ġo naqra, mela kif tlestina minimis kien jiena kont
nibza specialment alphabetical order jina sansone ġiviri konnejtejja ija ija mbaċ kem xaħat għasillu ma jkunx mislili kem xaħat imma jismas mis għanibdo min tal-axħar lo għalli mislili zammit me lajbda tila tal-biza dan kien jimpedik imam li toħlo ċertu bonds ma tfal uħrajn kien hemm inti fem naħseb jena f'meta kont għad design kien hemm ħafna taf inti gruppi l-hemm wara inti hemmhekk kont tkun ftakar ċertu nies għandek dawk in-nies li jħobbu jilgħbu l-futbol għandek dawk in-nies li jħobbu il-mużika u hekk huwa affaxxinati li huwa għaddej imbagħad għandek dawk li huma the outcasts fimt. Ma tal-futbol kon iħu pjaċir, għax inti m'għandekx ħafna diskors fil-futbol, xejn qed tilgħab il-ballun, fimt jekk inti tajjeb tajjeb jekk inti ħażin, fim fimt logħba. Meta inti hemm dak il-konverzazzjoni u hekk naqra problema, mbagħad konsept tnejn tlieta min-nies. Illi kienu outcast, ma mhux outcast fl-istess ħin, fimt konna sibina konna dak il- kienu tnejn ma konx bagħhom, ma kienu l-extreme nerds nejdlom jena li naraw fuq il-films ġifieri. Imma dak kienu dak it-tip illi kienu jisimgħu, kienu lest kellhom dik il-widna. U jiena dik li ħaġa li kemm xi ħadd lest li kien jieħu paċenzja bija jismani. Naħseb kien xi ħaġa fulfilling li jisma' ejja hemm xi ħadd ifhem minn design student fil-form tiegħi jew fil-year group tiegħi hemm xi tnejn tlieta. Ba tifhem tbiddil ħbieb u hekk ba tkun in-nies ikunu drawk, imma rrealizzajt li kien hemm inti żvilupp kif qatt sewwa inti qabel li n-nies jibdew jidraw jimpatizzaw jidwa isma'. Dan huwa naħseb biż-żmien speċjalment titgħallem li tajjeb tkun aħseb il-proxmu li speċi ma tkunx. Jitt jaħsb qas nintabaħ li tkun krudili ma tkun żgħar, speċi t-tifla ġilita li affarijiet vera krudili fuq. Tipgħu li kieku jgħidhom li xi ħadd ieħor biex tgħid. Tipgħu tkun vera oġġettiva speċi. Mbagħad biex tinsultaw. Issib mbagħad, sib dak it-tnejn tlieta min-nies li kollhom insinhom ħażin u litteralment jippruvaw jagħmlu kajtek miżerja. La dubju. Imma dak imbagħad huma it spices up life biex niftehem. Fimti lek isma' mela għandek. Parti minn it-tiswir li kont qed titkellem dwaru lew. Anzi jiena nirringrazzjahom illum ġurnata għandna lekun huma. Jiena ifhem illum bilhem diffiċli, anzi nieħu pjaċir nargumenta b'mod taf inti għax ifhem. Qed jiblili taf inti jkun bena mekkaniżmi differenti ġofija li forsi ma kellix nafsi għajlu. Kon qed nitkellmu fuq dawn nies krudili. Fixta għandek hekk xi episodju li tista' taqsam magħna li speċta jispjega x-xort minnhom. Kena t-iċa tal-Malti. U għet, bat kanni jħor kolli għanem l-Franċis, ma tal-Franċis kena s-sepiziet interessanti. Tal-Franċis, tal-Franċis kien Franċis. L-lum ġota għawmiet kien, ġiġi minu xafna l-imiet. U dan inti kien għaddej bil-lezzjoni, insomma, t-jispiega, u bat ġenna biex naqra u għek, u takkarat naqra. Ġa sforz biex taqla, sforz bil-lingwa franċiża li ma konċ naħme xejn, ġivi għax lingwa li d-dejjani ħafna. Bad kelli dan wieħed tkun midjant minn wara jispar għaw l-lastku, ġiviri, għaw rebebens. U darba darbtejn, tlieta. Għed tinġema, tibda jisu vulkan literalment. Umbat. Vida waqt li jattaqra. Waqt li jattaqra tisparra. Da, peġena l-istampa, minn maġembek, minn waraj. Minn waraj, minn waraj, jek tum wahda ġo għudnej, jek. Bdejt il. Tibba t-prova tkun id-dodġjajt, ta' finti kien xie form trin, iftakar. Bat t-xarp najt il-lapis, minn ta' waqt li jattaqra. Waqt li jattaqra, kif t-fajt kif l-estate. Dort fuqu. Għollejt il-mejda, battu, u tajtu xe balapes fl-qasu, ġifiri, fl-ħaktu rasu ktib. Niffittu fl-qasu. Ejjien, iftaka, u meta kont battu minn dan il-teacher panik ta' vera, ġifiri, iftaka, u t-iftakra sebina dak iż-żmien xanna konna murru għaw fil-Brother School. Jkenna headmaster għaddis il-ċismu, il-Father Lewis. Brother Lewis. Brother Lewis kem ħafrinna kem kien Clementi għaddis. Brother Lewis. U dak inti kien. Kien xismu, kien la, kien komor fl-uffiċċju tiegħu hekk, u kien rani bil-qmisim ċabsa bid-demm u hekk għax kon battu bidej.
tipo ġana, tipo. U s-sakam bitin fejmu konġa għalliċed s-samarġan tem-tem u għastani ċans għalli għanrejtan. Nepo nafa fej għamiltek. Għadrek. Uħalli niskoċi. Fim t-ġifiri kienċa ħagġa għada. Mbata episodju iħor kienet intimida kont inkun konna xi form 4, form 5 ma serraċin on glott tal-Malti. Jidiri kienet komplet ma dik l-istoria. Ta' dal-kolf taħtlu rasu. Zgur, zgur, mbata kien ġi pattijili wara. Zgur, kien ġi pattijili. Xibat wara, ma sadax il-ħakni l-iskola, kien joqot viċin tana, fejn noqot qabel. U kien ġi niftakar jina Bergan. Ergan, like a rifle, pistola? Ne, pistola zaħira kiena ġivini. Niftakar jat jajat minn barra, kien jem u siħbu. U mut nżilt ġifiri, fem, dak jina asbiet natikas di dan seta jispara li ta' finti ta' kizmini. Dak jina ta' stint li jina battilu din tfajtlu fitri għadit karrozza u ġidilu ġifiri. Successi gwaret jgħam. Emma, fem, il-bizza provaj kun amplifikam. Kienet xi ħaġa li għaddiet. Il-ġenituri tiegħek kienu hemm? Ja, jista' jkun li kienu hemmhekk, hija. Mbagħad niftakar hommi kien ċempet il-lommu fejn tippruvaw dan għax ħadha lill-missieru kien għax dak mhux tojju. U ma kif ħadet hemm għalfatt li biex ta' irvellajt u fem, dejjem kien tiegħek tal-vjolenza. Ifhem ommi hija kattolika prattikanta ġifieri dak l-estremi li fimt. U hija l-Antik Testament heavy ta' waħda minn dawk il-nammirata ġifiri għanda għanda sens ta' umilta kbira. Imma mhux tajba lija fis-sens jiena lija m'iniex daqshekk. Nemmen li hemm xi ħaġa aqwa minni, fimt ikbar minna kollha kemm aħna, imma mhux daqt imbur hemm. Għax tifti fiduċja naħseb jiena fil-Knisja ma dik hija xi storja oħra. Digressjoni li nistgħu nagħmlu ta' mbagħad. Dik hija xi ħaġa. Imma dik mietet speċi mietet fuq omma l-ġirat episodju. Mbagħad mietet fuq omma kien ġifieri. Ma baqa' l-hemm mod awdu ta' fejn tibi prova. Jibi prova dan. Imma ifhem, that's part of life. Ma l-ar naħseb jiena għandhom minnhom kelli nkun fil-form 4, form 5, niftakar seraċin on glott, qed naqraw il-poeżiji. Jiena kif għanilek qed teħilli tal-biża' ġifieri. Dak inti dak kien jitwa fil-klassi jekk dik l-ora jiena min imissu biex jara. U sħabi dak inti Graham jieħdu pjaċir għandu jgħidu l-ostrin għandna kwarta. Fimt naqgħa daħqata vera, u mbagħad tibda taqra hekk u stiej su escort Marku għandha l-aħħar ħireġ u stiera. Li huwa kumment kif issa tidħak pereżempju, huwa kumment naqra tad-daħ u qed nara erba' bissim. Kol ħadd qed jiddissem. Illum kif tqisu spjaċ ma tħares lura. Efhem dak huma id-daqqiet hu, id-daqqiet tieħu matul il-ħajja li l-lum iġibuk n-detajja, iġibuk saħta, ulla l-lum iġurnata jista jiedu li jiridu ġifiri n-nis, skam nisma l-lum iġurnata u konan kħabbax u għallu għek, mutanċ. Użgur, minn jaf, minn raġ bersa l-għandek u s-sed regal. Minn jirid, fem, jajt. Liħos? Un bat n-diskutu minn għem. Eku. So, kota t-tajli fuq saraċi n-onglu, skuza. U dan, jena spiċajt li ma stajċ inti, naqra sowa, jifem, m-poezi, t-taftaklu l-awsa għalla inti. Jinkon najdlu l-awsa għalla. Ta' vera, kien tal-bizza. Li spiċajt un bat, kelli n-studja l-poezi blament, biex jina nkun kapaċi, naqrom, u fimtu, n-naftakar għannom, kien n-kont naqra, n-sabina bellaħt naqra nis minn klassi. Kienet, kien għarriġa għalli, dan, tistan fotti ħjena. Battik tipa laqtu, għatnejt l-għozija blamment. U ma ta' konnejt blamment, ma konċin temtem. Fanni li għanaf, ma nafx. Ma xkont għamil fil-konti studja l-għawsalla kollu? Le, mux kollu. Fis-sens, aħna kena xie zewġ kapitli u minn. Kena xie ftit poeziji li konna, ma konna naf, tipo għajna di mux mallu minn settembru, bdejta, jina bdejta di minn nofs s-sena. Dak il-poezji li konna ġa għaddejna qabel, ma konċi studjajtom, ma kien hemm niftakar l-aħħar ftit li qabel il-low level. Fimt hemm kelli qatt ħa nistudjahom għax dawn inti huma naf li ħajsaqsina fuqhom u ħnaqrawhom u fehm. Dak iż-żmien it-tagħlim kien ħafna
rot, ġifir teġa tejda, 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 sakan flaħad tisbicċan li t-men toħlum bija. Iba di l-iktar li għamil tanti għax kienet parti mill-istrateġija tijak biex ma n-temtim xie. Ma bat vera servietek naħseb għal low level għax. Ewi, ma fem, le, fani li naf, dak low level ma konċa dejt minnu mal-old, darba ma ta' dejt minnu mill-reset. Għax kien low level li kontajt, ċiri, ma ta' kanna timetable li għurbiet kien il-Malti. Umbat, għamil tu ma kont da' kizmin il-lum ma n-esni ċtajp il-Malti, ġifiri. U jirin kont taqra l-poeziji kollha u jidhir li anke Gelmus u Gelmus kien ċaqla ħames faċċati ta' Gelmus dikja twila. Imma dak kienet dihom li coping mechanism li stajt jiena nibrejkja fejn ħadd ieħor għax inkella nispiċċa ifhem laughing stock of the class out of inti qadi taqbiku. Sa jiena li l-żmien tal-iskola speċi bil-kemm kont naqbad ktieb. Il-fatt li xi ħadd kien minn qabel ma jkollna l-lezzjoni ikun ġa ara l-poeżija li hija xi ħaġa li ma nixtieq tagħlek, jien vera nixtieq li kont kapaċi iktar nistudja sempliċement ma. Jien ma kellix għażla ma ġoħ, jien ma kellix għażla. Dik il-problema, jiena mhux forsi bħal ħadd ieħor li kienet jagħmel xi studja x'forsi kien naqra nerdjat jew hekk, jiena ma kellix għażla, inkella jekk ħammur hemmhekk ħanaqgħad xajt. Efem, jien ma kienx toġobni għal se ġifieri l-fatt li għandna nirċievi r-riżultati tal-eżamijiet u nfalli minn kollox ma kienx ħaġa li tappella lija. Però meta pruvajt nistudja qatt ma kelli suċċess, kelli nuqqas. Pruvajt minn kollox tajjen pruvajt minn kollox. Ġuri nirrekordja li l-nifsi u għagħi. L-istudju partikolari. Tittifmu. Fimt jiena matematika, per eżempju, kont diżastru fija. Diżastru, ma meta jgħidlek diżastru, nasib jiena mill-primarja sa sekondarja, qatt ma naf li għaddejt. Ħlief darba, bliżbrix, jiġifieri, nasib ħanet għalija l-meski jiena dak iż-żmien. Għax ma ta' kimpenjat speċna? Semina provajt naqqa z-zejjet, ma provajt z-zejjet, ma tajt qalbi ġiviri, jint kum ma konċ naħmlu ġiviri dak iż-żmien. Konnejt xillost, għal-fejti tal-mu b-XY, fejħan naraw l-XY għanna, ma konċ nirraġuna. Ma mbatt wara ħafna z-żmien, kont realizzajt ismu dan għandi bżonnu menna, għandi bżonnu meġa ħagħa. U spiċċajt mbatt l-aħħar sena, spiċċajt li literalment kelli nifhem il-kunċett u dawwertu bħala logħba. Kif jiġifieri? Eve, ma xkont naf jiena dik kienet l-unika ċevetta biex niftaħ jiena l-bieba suċċess li kien jgħidu li jom jmissi. Suċċess akademiku. Għax huma kien jgħidu naf, niftakar l-om jekk qed tgħidli isma' gri hemm kien li low levels isek għandek bieb, għandek inti sitt sellaturi, jekk ma tiftaħx wieħed minnhom, xorta l-bieb għadhom magħluq, fimt? U minnhom huwa l-mezz. Dak iż-żmien ma konx naħmlu, waqt isma' ħarit, l-oħrajn ħaniftaħhom kollha ma dak ħajfottini. U dik il-ħabta x'kien l-għan tiegħek biex ta' meta kont taħseb fuq il-ġejjieni tiegħek il-karriera. Ma kellix ara jiena kont ridt li nifoka fuq l-arkitettura għax jien dak kien jogħġobni ħafna. U kont kapaċi impinġi, kont ġifieri kelli dak l-element artistiku hekk fim tiġri kont kapaċi jiena dak li narajn bajnejja kont kapaċi nagħmlu. Imma il-matematika kienet bezzani u konna għafli għall-arkitettura għandi mal-bżonni matematika, fimt ġiviri. Imbagħad eventualment mort għall-inti għall-industrial design, fimt ġiviri totalment differenti. Għax inti imperallel ma dawn il-ġrajiet kollha li qed ngħidu, inti kont ukoll kellek biex ta' mentorship fil-bottega ta' Gianni Paċi. Eku, l-iskultur Gianni Paċi. Gianni Paċi, fem. Naħseb jiena dak kien iżommni, kien il-lifeline tiegħi biex niftehmu, minn hawnhekk nifhem insellimlu, ġifieri forsi ma jarax il-podcast huwa, ma forsi t-tfal tiegħu jarawh. Batulu. Eku, jekk għandu Facebook. Jidher li għandu. Ma jilu ma jabdejt jaħmi 2018. Għax da' għax dalu d-ċekjajt, fiex nsemmejtu li ċekjajt. Gianni Paċi huwa raġel ta' vera. Gianni Paċi, dak kien fem, dak kien bieħed bċekka ġifi, dak konna artist ieħor, Alfred Camilleri. Li kien jallimna l-art, ekku. Darba ta' ni suspension, eh? Strejna. Imma kellu raġuni. Katti flu. Le, nifsakaj, da' minnum kelli kanna kompetizjoni, insomma, kont irbaħt mid-dera, tafu għenna il-Mużew tal-Arkeoloġija, l-Belt, sponsored minn bank lokali. U dan Gianni kien jaħdem dan il-bank bħala massiġġieri ħaġa kien xi clerical worker hemmhekk, imma dan kien jħu ħsieb bħala jisu bħala
il-guard mux niftiħem uħa madin l-exhibition kolla bitturi li għamil. Kien sukuratur imma u jow? Ne, ne, kien jtem me kien fem, kien part il- Just a ħares li ħat ma jmiss. Eżatti, eżatti. U konna morna, insomma, jina għommi biex naraw il-pittura li konta milti fem, kiet l-ogħal darba li kelli esibizjoni da. U dan kien jtet dal-bieħ, ġina kelli nishtrija, għax kien ħajar mbuħu mbaħt. U dak iż-żmien kieċu ċaħta ġifieri. Imma insomma, il-flus kien ħajmur għal xi għal xi karità. U dan kien qallalhom għall-isma' għalla sinjura għalla jimporta jekk tibda ġib it-tifel x'ismu għandi studio hekk. Għartlu. Fejn kien l-istudio tiegħu? Gwarda Manġa. Fejn l-isptar St. Luke's. Żewġ kantuni l-bot minn fejn il-Blood Bank biex nifx hemm kien hemmhekk jgħid. U dan bażikament tipo ommi għaltlu tipo isma kien ġa mafusa finanzjarment privatijiet u hekk tista' maġna sekondarja. Għaltlu għalla għalla sinjura għalla ma riċċejn għalla x'inha għalla qatt ma ħadd flus il-ħadd u qatt ma kelli ċans li nagħlem il xi ħadd għax it-tfal tiegħi ma jridux jafu b'din is-sena għaw din mill-arti m'għandhom ambizzjoni oħrajn fatt jidoqqu l-mużika tnejn huma kienu. Umma u kien mallem minn xi ħadd li taħ l-opportunità wkoll, jiġri hux taq li għaddi rott lura dak li huwa. U bina bdejt imur kun ta' sebt jiġifieri minn xi form 1, form 2 hekk sa 16-il sena żgur jiġifieri. Erba' sigħat, ħames sigħat is-sebt u nofsinhar. F'din il-garaġġ kbir kollu skultura u kellu għandu skultura partikolari, ġifieri kellu skultura li jużaw għall-Knisja, fim skultura moderna wkoll. U filli ġifieri impinġu bil-lapes, still life u hekk u kont impinġi minn kollox ġifieri konna impinġu. Kemm kontu tkunu? Jiena biss. Inti biss. Jiena biss. Imma konna impinġu ġifieri kien għodejja. Però kien jagħmel ma tfal oħrajn. Jiġri ħa interess partikolari. Li hai biss. U fatti qatt ma kellu ħadd ieħor ġifieri. Li lebis kien għallem, u kien u konna ġviri u kien jame bieċa xol ta' skultura u jena kont impinġi, bas kien jintafan għadeja, kien jajni naqra forsi fxaħġa, jtini naqra dik naqra ta' fendi daqqatit. Imma mbagħad filli l-iskola titgħallem tpinġi f'tazza, per eżempju, mbagħad jiena tinpinġi naf sieq ta' Anġlu. Fimt ġiri differenza kbira. Mbagħad bdejt immiss ukoll it-tafalu hekk. Xi ħaġa li kelli hekk ammirazzjoni kbira lejha, fimt għandik blokka tafal u inti qed tifforma xi ħaġa mix-xejn. Imma mbagħad ovvjament wara l-form il-sixth form taf inti, I mean inti dak iż-żmien aħjar paċevel milli tmur il-bottega. Kont traskurajt minn naħa tiegħi, ma ġieli għamel xi biex tgħix xogħol oħrajn, ġieli bajt impinġi wara żvok u hekk, fimt ġieli. Imma mhux xi ħaġa li bdejt nagħmilha ta' kont ta' sibt għax imbagħad wara tajt ġieli kelli bżonn dik il-taf inti tfulija. Dik il-rubija li kellek ma Gianni u jisu speċta tajt li daħaz lek minn ġgħajta wiesa ta' tfal. U fl-istess ħin l-iskola kienet kollok dawn il-momenti kemm xejn diffiċli, kultant violenti, qed ikollok problemi ta' matematika. Biex meta kont titfa' kollox għall-konsiderazzjoni tiegħek u tixtar. Biex konklużjoni ta' l-eżistenza ta' Gremio, l-istima ta' Grem, biex għeni tal-fat li kellek mentorship, biex ta' mentorship program kazwali ma' Gianni Paċ, biex kif kont il-negozja z-żewġ dinjiet, għax jisom z-żewġ dinjiet differenti, distinti. Għandek patul il-ġemma, għandek stragli kbira. Ġili l-tmur inti, mittemment mura l-ġiliet. Bazzikament, ġifiri, patul il-ġemma, ġilieda. Biex tipprova tara kif tasal inti għall-aħħar fim tal jiġri diffiċli. U kif kont innegozja ġieli kont tipprova tiskarta l-iskola? Għax xejn, ta' għax xejn. Ġieli qasma tipo ma qgħod filgħodu qed l-asma l-ommi isma' jiena ma ħossma niflax ma kunx vera. Fem. You have to face it. That's life, ġifieri, għall-ħares tmur inti f'posta li ċu tippretendi li kollox huwa rosy, ġifieri, fuq l-inkaħaġa li tagħmel. Mur posta xoħ. Ma li tkun tifelu tarafa dik. Mxie fibra partikolari. Mxie taċċetta. Mxie t-tamela, mandek xaħzna, fil-ndi taf li t-tmur li suħ. Mittin sal-ġemma, mandek
you have to bloody face it. Mbagħad kemm kint kapaċi li tevita dak li jkun, kemm kint kapaċi forsi anke iżżerżaq xi kelma, fimt jew anke mbagħad tipprova ġġelu jgħid ċertu diskors quddiem xi ħadd ieħor li xi ħadd ieħor jista' forsi jaqbeż għalik. Dak it-tip ta' studenti oħrajn jew studenti anke teachers oħrajn fim tkun kapaċi li fim twaqgħu fin-nasba li ċertu affarijiet meta jkun hemm xi ħadd ieħor. Dak it-tip ta' kont ġasert politiku ġifieri. Fem mhux għax sens ta' tipo hemm ċertu diplomazija speċjali tal-istrateġija li qed tużaw. Għax waħdek ma tagħmel f'sens kieku kelli naffaċċja l-kwistjoni tiegħi kollha mod fejson, kieku kelli il-vuċi, kont nibadu jihdu, jajjarni najru, bub kont spiċa fl-ingwiet, not kwiet, allora, nħalliħ, nimbex naqra fej jemżon, nġelu jiet li għandu jiet, mbat wara, fem jihla u jek jemżon. Ġviri, kont nsib dak il-tip ta' kħed taħdem, ġiri ma taħdem, ġviri, mbat tkun u kol tara mamin u u anki taħna li zanki teachers li għam uħrajn tip jisma ma dak ma jirnexi li xaġi ma dak ma dik iwa dik istija dik inti intika għaw fint tkun taħt kas bux kun ħat l-istess ma you manage to get through eventually u dal-kontrast bejn il-bottega u l-skola ġanni fem ma ġanni u rittament libertà assoluta u libertà fissens li inti mandek ma titkellimx u għatma Asnaf li konċi intemtem u d-dim u jen, ju konċ neħel. Onestament, asnaf. Imma, għatma kelli dik il-problema, mekk kienet kien iż-żmien fejn nittament nintesa f'dinja tiegħi, nittament impinġi u nagħmel l-iskultura. Bażika ġifieri dak iż-żmien ma kienx iskultura ta' barra minnha, imma kienet inti qed naffex fit-tafa biex niftehu. Imma ġenni tani ħafna spazju. U espressjoni, fimt ġiri, bil-laqqa, konna pinġofna bil-lapes. U l-lapes għandek vantaġġ, ġviri, kif inti fil-kitba tikteb inti sentenza jew frażi u jekk trid tagħti dik il-punch tuża kelma partikolari, fl-arti għandek id-daqqa. Il-lapes għandek iżjed ma tafas, iżjed ħajjiskura, iżjed għandek ċertu enerġija fiha. Fimt ġieli kollok inti burdata li tant kemm inti kalm u relaxed li l-pinġija tant kien tkun ġiċċara li fimt ġiri għandek ta' kreġa d-dura spiegħu. Ejwa. U għaxu meditativ, jena għamilt ħabta jempenġi ftit, messiri pittur ma' nafxtax. U għamilt ħabta jempenġi ftit u kont insib il-proċess ġiri jinkont hyperactive ħafna għad niftit hyperactive. Il-proċess ta' t-pinġija kont insibu meditativ ħafna. Li kien l-iktar punt fil-ġurnata, mil-tabta kont ipinġi kull-jum, l-iktar punt fil-ġurnata fej d-moħħ isu jieqaf u jifoka biss fuq dik il-linja, fuq dik il-curvature fil-kontest tal-bqija tal-istampa. Issa jiena mhux hekk kont, jiena kont istampinġi u ma naħseb f'affarijiet biżibbli u affarijiet oħrajn jiġifieri. Lele, jien ma konċ nifoka biss fuq t-pinġi, ġivit t-pinġija kienet wahda mill-affarijiet, ma mbagħad moħħi kien imwulli f'affarijiet oħrajn stupidi ta' ġivita, affarijiet bla sens, nimgħid. Minna mhux supposti qed moħħni hawn, kif il-modu fi qed moħħni. Ma l-outcome mbagħad kif kien ikun? Eh tajjeb, xorta waħda. Xorta waħda. Interessanti li jew. Imma l-imma kont waħdni nagħmilha ġifieri nkun qed nitkellem fuq xi ħaġa, kun qed iffukat fuq xi ħaġa, ma moħħi naf illi subconscious li għadu għaddiet jaħseb fuq żewġ affarijiet oħra mbagħad meta nieqaf minn dak l-oġġett kapaċi mbagħad nerġa' mmur għal dak li għandi bżonn naħseb u ngħid ismela draft ġalesta, għax kont qed naħseb fuqha. Ħana ġemmura li jeżettar. U forsi din ukoll parti mill- mid-dispożizzjoni strateġika li għandek bħala bniedem, f'sens li naħseb li tagħmel illum il-ġurnata u sanet li fih biex ta' jinvolvi ħafna strateġija. Ħafna. U anke kif kont innegozjat tfal. Anke l-qort indunat. Flima sens l-qort indunat. Mhux bad nedilek. Le, le, mhux le, f'sens illi fl-axħar, xie sentajn ilu kena kas l-qorti kontra l-Union l-oħra. L-Union ta' Teachers l-oħra? Ekku, il-Multi Union of Teachers. U l-imħal, u meta kena x-xieda ġivi tajna x-xieda tagħna ġivi. L-imħal lef ġieda miktuba black and white ġivi nistgħu nsibu għajk forsi. Fiċċa, irridu nfiċċuha ġivi għedha parti mid-direttivi kif fuq xi direttivi.
L-imħallef għal illi il-multi in of the years titadatta għal-istrategija kontinua li jadbiddel inti il-UPE ġviri. U xikolanti istrategija tittimbiddel minn menuta għal-menuta. Xinu għistu semmek. Ġviri inti kontat użal istrategija biex tevolvi. Dim biex tevolvi anke l-Unjoni, mux hekk. F'kollox, mux hekk biss, f'kollox ġviri. U mbagħad insomma wara l-ġraja kollha wara Gianni Paċi wara sekondarja. Mbagħad hemmhekk mbagħad hemmhekk morna, mbagħad kelli l-għażla fejn imur fejn ritt naħrab minn dak il-ġen kollu li kelli skola. U kont qed nisma' sħabi fejn ħajmurru, ħadd kien ħajmur inti junior college u hekk u dan huwa tisma' rridx imur fl-istess ambjent. U b'mod apposta għażilt post fejn naf li m'hemm ħadd li naf jiena ġieri. U kont mur dak iż-żmien. Għall-kontrarju tal-li għamlu tfal is-solt, s-soltu tfal jgħidu comfort zone. Inti tħobb stra tħobb titlaq għal ras, you're a bit of a lone wolf. Qed tiġibni nsej inti mhux għax qed tigħasta għamma. Ma mbagħad kont mort l-hemm fi Cremona Art and Design Center il-Belt, dak iż-żmien kien hemm Luċana Mekallef fil-Pittur. U mekk konna studijaj ta' mill-terba snin hemmhekk, hemmhekk li lum ġi jistgħu ġilemkast li jitilmosta. Imma akademikament il-xewqiet tomok, kont il-ħaqthom dik il-ħabta ġifieri low levels kont. Iva, low level minn dak iż-żmien iva, fehm mbagħad anke li levels momentum mar-rasi kont mar-rasi, ma m'għandhomx maħad jiva. Kollox għar-rasi. Għetet induna li jen, pattern jo, taħd lix laqat ma studijajt il-fat li jemdal pattern li jen. Għat kallint fuq il-nifsi dal-mott, ġiviri. Le, ma, mux għet induna, onestament, għet iġibni n-sehenti. Nek, għomort għan Art and Design Center, u dakken teleskop kien li viċin l-arkitettura, ma mux arkitettura, memx metz, rimt, ma... Hemm it-talent, hemm fejn tagħmel xi ħaġa. U hemmhekk kien żmien sabiħ ħafna. U sa dal punt Graham Sansone għadu jtemtem. Fl-ewwel sena tal-art and design kont għadni ntemtem iva, kont għadni ntemtem. U mbagħad f'salt nabbi naħħam episodju partikolari ta' ġifieta, nabbi naħħam ma jifka ngħidlek ommi reliġjuża ħafna ġifieri, fissata kważi kważi. Għada sal-lum? Nasib il-Covid waqqafana naqra mill-li tkun daqshekk dan xi omi titla maġegore. Darbtejta dabit fis-sena easy ġifieri qabel il-Covid u fatti għaw studjata tal-lata ġifieri mallet. Għalija hemmhekk huwa l-post ta' paċi għalija. U ningustaħħa, tipo għandha żvok, titmur hemmhekk. U għandha dak it-twemmin naħseb jiena ġenwin. U da minnum s-saka għetinsemmi l-ek kiet ħaditni kontra qalbi prayer meeting ta' Dr. John. U da minnum. Dakin kwajt kien meeting dak. Ma kien jisu l-mita. Dan fej kien jadu l-Dr. John? Kien tabib. U tabib, vera. U da s-saka madin kienet knisja kolla xuħa ġifiri. Ma mux hemm qatt ma impressjonani bit-talb jew hekk, jiġri ma kienx kwistjoni ta' talb, imma mżakka minnhom xu kien dejjem akkompanjat ma' qassis, din darba ta' mort ta' ġifieri ma mhux iżjed. Ma kien darba l-Okaristija. It-tabib aw il-qassis. U meta għaddam jaħdejn ħassejt sejkix ma nafx. Ma ħassejt ħaġa tqanqalni. U niftakar kon mort fil-karozza wara tela ma tla nista' ngelmek għadtela. Dik fem tipo bejt tisma' ma tisma' fem qed tagħti każ mhux qed tagħti każ u hekk. Kemm kellek żmien? Hemmhekk jisu dak iż-żmien eżatt kif bdejna aħna l-art and design kważi eżatti. 16-17 xi ħaġa. Xi ħaġa hekk. Dik kienet l-ewwel sentenza li għattela tal ma nistan kelmek. Niftakara ċara, niftakara, kanna dak iż-żmien kanna karrozza żgħira u bċopel korsa hekk u kontattila u ma daqshekk, but ma tmurx Medjugorje jomok. Lustja jew. Mhux ovvja, dialija miraklu żgur.
Nistan kelme. Jina nemmen il-li. Kwin, jina nifqan nipki, speċta kif esperienza ta' l-ħagġa. Għani, ma' na' fem. Xiex jess baqat il-su? Ok, ta' jella. Le, ma' baqat il-su. Ġviri, kien għandak il-momentek ta' finti fejn. Provajn ħafna affarijiet għandna. U ma' nnexxewx. Ma' jina ma' konċ nemmen. Jina, onestament, il-lumġata xorta għadni ma' nemmen xiri dak kienet. Raġuni għalfejn waqaft intemtem. Jina nemmen illi hija loba hija loba mentali illi wieħed inti jilab il-ħin kollu. Jiġifieri il-moħħ kapaċi jagħmel ħafna affarijiet, kapaċi inti waqaf il-uġieħ, kapaċi waqaf jiġifieri il-moħħ huwa b'saħħtu ħafna sabina huwa l-organu li jmexxi ovvjament li jmexxi kollox imma għandu dik is-saħħ partikolari. Inti dak il-ħin moħħok kont qed tipprova timpenjah biex b'xi mod tejjimlek il-fakultajiet ta'. Onestament m'għandix idea. Jiġifieri ma mbagħad wara meta għax inti mhux fil-karozza biss titis ħaġa, inti mhux tmur għand ommok u tgħidilha isma' nagħha nista' nkellmek, li tmur din klassi, titkellem u taqra u tbaċbaċ u tgħid u tiddiskuti u tagħmel presentations, fehmt fejn illum il-ġurnata għamur nagħmel konferenza. Għan iskallam fu television u għekku għifem, differenza. U ħiġviri, ma dak il ma għaxħadna għala kurju, skużani għan investiga ftit, għax speċa għalija, għaxħaxħab mux għan għalix għaxħa metafizika, ma dija fenomenu. Jow di normali, tiġri li ċaħat fili kuni temtem un bħad. Ma nafx, onestament, jina. Xiex, għatma mort t-investiga, għatma ġraċ għabel. Għatma interessajt. Ma kellekx interess. Għatma interessajt. Istipo dikjet xaħġa li tal-passat, bubla sejk l-esta. Mela, għat li kont qed bil-qeda hemmhekk jemmu. U qed bil-qeda u tara Dr. Ġuran, tara daw l-anzjani, jitolbu jikantaw. X'kien qed dejjem imoħħok? Waste of time. This is so fucking weird, bro. Waste of time, għax jina konnejt, jina konnejt, jieta għonek jina biex ma niksir li xqalba l-lom, fimt, ġivi, nik, onestament. Kiet xibattejta, ġivi, kiet nasib, kiet marrit nasib xerba darbiet uħra ta' għabil ma morta, mbatt, ma nasib jina maħħġuġ sħabi, kelli xiex namen, flokat id-daru, dan, tipu għattu jħammun, għallin su dil-ħalax, toqteret. Bekk ġirata ġifiri, ta' ma morċ għax jina rittimur, jina dik kienet kombinazzjoni ġifiri, issa jina għatma. Jina ma' efem, vera il-ċirkustanzi kifettajt inti ġow jisom jisu meraklu, ma' nam, personalment ma' namminx li kienet inti dak il-kien fattur fenomenali li jismu ġi xie spiritu santi fuqi u berikni u jista' jgħun. Ma naħseb jina mhuxek. Lej, bħal ma jgħidġi segwejt il-podcast taf jien ukoll daw l-affarijiet mhux li jien xi minix konkorrent tagħhom. Però nemmen li jkun hemm momenti fej isu switch ta' għamma. Isu switch, ġiri l-talment, isu switch, meta ngħidlek li fil ma ġerment tkun hemm episodju li vera jimmarka u tajt spiex ta' jien naf jutu qata talla jew xi ħadd imut. Jista' jkun forsi kont. Kun ben vera kataklizmiku ġeneralment. Meta kif qed tiddeskrivi ħinti biex qed hemmhekk kontra qalbek għaddit l-Ewkaristija. Le ora dak il-ħin li tgħaddi l-Ewkaristija kienet inti xi ħaġa right, tipo sagru għax naf għandi rispett li l-Ewkaristija ġifieri kbir. Imma kien hemm ħafna drabi fejn kont tara l-Ewkaristija qatt ma ġrat. Ma naħseb jiena titis ħaġa wkoll l-atmosfera il-ħajp li jkun hemm fil-postijiet bħal dawn tkun partikolari. Sewa.
Isma, fuq l-screen tal-għalli, ma, there is no known cure for stuttering, and like any other speech disorder, it requires therapy and practice to treat or manage it. And while some people report that their stutter suddenly disappears, for most adults who stutter, they will continue to do so for the entire life. Ma mo spiega, għalfej, there is no magic pill, etc., etc. Ma jizistix u ommo kif esperienza, tal-ħagġur bħu għadat tifel taħħawara. Qed ngħidu wara 14-il sena ta' terapija ipnosi li ma ħadmux. Fehm naħseb. Esperess li inti palmadna fil-bidunet biex tan tibdilhom voċiferu ħafna. Il-fatt li inti voċiferu ġejja mill-fatt li taf int pereżempju naf nies li jiġru u jiġru jitfgħu l-piżijiet mal-arqub u jitilqu jiġru biex imbagħad meta jiġu għat li għafi anfisha ireħħu jisu jħossuhom ħafna iktar ħfief u jkunu ħafna iktar l-atletiċiżmu jkunu ħafna qwa. Kellek kella dan l-impatt fuqek. Jista' jkun li kellha, ma mbagħad ngħid ġara, jekk qabel kont ngħidha ġo qalbi kont ngħid nifhem dan dal-bniedem kollu paroli. Illum ma naqgħodx tiddejja ngħidlek li waqt konverzazzjoni li kismaj. Kollok paroli, ma ngħid ma ħabbix rasi. Jew illi nkun qed nitkellem ma' xi ħadd illum il-ġurnata fejn xogħol ta' negozjati, fi sens diskussjonijiet ma' ministri jew ma' diretturi oħrajn ikolli. Fimt illum I call their bluff and their bullshit. Ma niddejja xejn, fehm. Illum għandek hekk xi episodju tajjeb ma' ministru minn ma tgħidilna l-isem. Ma' ministru. Fem, aħjemma nekkumment għax. Ekku, bat niftħu l-whisky. Umbat, pero, minn emmek, umbat, f'dal punt mela inti trid tissir interior designer, umbat interior designer, speċa ix-xogħol fl-interior design bada jmajna, umbat spiċċajt l-Ingilterra. Umbat wara kont spiċċajt mill-art design, spiċċajt, ma kelli xogħol, kont li ma kelli xogħol, kont bla xogħol. U fakar, dak iż-żmien kon nlabu ħna, ma fxejt tiftakarix, Command & Conquer Red Alert. Jien niftakar tfal jilabu għat ma kienet il-logħba tiegħi, però għandi idea ta' again strateġija. Strateġija, ħafna strateġija. U dan inti bażikament fl-aħħar ta' tibxa l-logħba għandek inti riklam tal-British Army. U dak iż-żmien ma kienx inħarajt internet kienna kien slow ħafna. U konna applikajnejna ħabib tiegħi. Konna batnijom il-commissioner ta' taġbiċ għaw il-high commissioner ta' taġbiċ, insomma, tisma men għandhom wara xie xarajn għax t-tant t-tfaxħa għan God knows where. Mpess għana f'għedin fil-Commonwealth kienu jikunu għacċettawna u kienu batunna l-ewwel għal-medical għaw test, insomma, kont light, ma dak iż-żmien kont qed kompromess bejn ommi u bejni, t-lasma għat li jina rrit. Għaw motorbike għaw motor, ekk li wieħed f'moħħi, u għammi għat li la, għat li da kif isser tabut. Għat li m'għandekx ċans għalih. U għat ħana applikaw. U ma bdew jaħsbu li ma se niġġi aċċettat, ovvjament. Dan ħajmur hemmhekk, fimt minn ħajżommu. U aċċettawni. Kont light. Aċċettawk biex tkun parti mill-Royal Engineering Corps. Le, l-ewwel kien għamilna basic training, ġifieri inti titla basic training. Basic training ma' min tagħmlu. Ma' British Army stess. Ok. Għadan konna din f-bazi kienet inti RAF base fil-Midlands, fimt, fejn Windermere. Windermere u għal Lake District. L-isbaħ villaġ li qatt mor fil-ħajt. Windermere partikolarment. Lake District kollu jisu fairy tale. Fairy tale, ekku. Jisu fairy tale kollu. Min jiskoprejtu bizbal. U dan inti jiet għandek RAF base, ma umma fami, umma li jużaw il-bazijiet kolla. Fimt, inti għandek il-barracks, mek u għandek il-basic training, jikunu firxum madwar il-pajis koll. U għana konna sezzjoni fejk għanna n-nis li ġejjin mill-pajizi fil-Commonwealth. U konna morna, konna din grupp daqqas mux ħazin. Tammel basic training, basically basic training disa xur ta' tkissir u ta' formazzjoni mentali. Eżempju, tkissir bħaxix. Fem, nasib jena il-mod sottili ta' kif tibda l-ġurnata, ġviri isma, jek ma tammix l-affarijiet sowa, you're gonna have a bad bloody day, għax tal-ment jikissruk, il-training jibes li kienem li kienna,
Tibba taħra anki saħna. Ma taf miex laffare sawa xħiet tamel sawa per l-għol. Per eżempju, anki. Dormitorju xħuxi. Dormitorju il-post patikol kif iż-żom li kien nifsek u kol il-ħwejjex tijak. Dormitorju, l-spazju tijak jtikun immakulat, literalment. L-għar anki interaction ma sħabek, kif dan il-rispet li turi lejhom. You are always being watched, rispett lejn ovvjament lejn l-autoritajiet li għanti għandek madwarek. Kif tiekol ukoll? Kif tiekol? Kif tiekol? Ġifieri, nfakkar li hemm punishment partikolari li wieħed mhux jiena ma ħaddix jiena. Nfakkar wieħed minnhom kien inti m'għax kien għamel, nsejt li żatti l-episodju, jalla jekk kien xi ħa iżjed milli suppost jieħu bħala ekel. Kif kien ikollna ngħidu taf inti jgħu tkun talt għandek il-main table, tiħu kem dan, ma kellna tipo sma taffanga u xmeħn, tipo ma inti kollok il-ġuħ, wara tanzijat training, jew lectures, xkonna ħafna lectures u kol. U dan jgħalla kien xie tuffi ħazejda, xaħġa sempliċi, na mux xaffaj ta' barra minna, mġi ma l-kull ċuċata li inti tagħmel għandek punishment taħħa, punishment għal. U dan kien niftakar kellu jikol, kell ġeluħ inti, sanki sħabu stess, ġivri mbaħt, xbutura kuħat jiggangja. Ġivri l-uffiċjali ta' uħkastik, mbaħt sħabu jiggangja u jiggangja u kontri u kol, maħna pala ċajta. Xinti l-tent issir brotherhood mbaħt. Kelli jkoll din it-tuffi ħabri forketa bis-sikina, ġifieri letteralment qed jibu fej qaxxar u dan, ma mhux li jkollha li qatt taħħa jkollha bl qaxxar kollox, kellu jqaxxar ġifieri t-tuffiha bis-sikina waqt iżżomm il-furketta u tgħaddaħ, ġifieri għax dan inti tagħlu ma tagħlu niċċajta u fimt passata għaddejna. Ma jistax inksib ta' tgħidli x'kastik ferm ta' kludi. Lob żgħir li jurtawk li inti kieku tagħmilha llum naqbad it-tuffieħ onnollija. Ma jek ma s-sax namela, fimt? U ċajta. Fejt, turta ruħek għax kunem kullħat taħares lejk. Kullħat taħares lejk, kullħat jena. Mek t-nbidil. Kell kien kbir il-grup? Puh, konna kwa s-sax 180 ruħ zgur. 180 ruħ, għarret, għarret. Dan u għall-intejk ta'. L-intejk, ma bat bazzar għan nisja għu bla doċ, għax jisom dubbin. Ġifiri, niftakar jena il-grup ta'na, bat kuna għasmi fit-tlet gruppi. Kienu jkunu qasmuna fit-tlet gruppi. Tlet inti blocks li kienu separati. Kulħadd għandu d-dormitorju tiegħu. U dan il-gruppi kien ikunu konna nkunu gruppi fi kun anke nagħmlu competitions bejnietna, ġifieri biex inti tikkompeti bejn it-tlet houses biex niftehmu. Ma jonqsu bla doċ ġifieri tibda tara inti għalhekk qatlek il-sement il-game, tibda tara l-ġiel tibgħid. Da jaqsamni, da mandek xċans li ħat għamel inti 5-mile run, fimt, fully equipped, u dan inti ħajasal qabli jom. Taf, vizualment, jtis ma dan. Ġigant. Jideret atletikament. Ma bħat inti, ifem, il-proċess ta' ma ta' tmur inti dan il-maratoni, dan it-tlanet li jela, kif iżżomm l-equipment. Fimt, dawza, dakku ma koll affarijiet illi inti jafik jisruk mentalment, fimt? Inti kif eċta? Jena eċta, nasib tajb ħafna, jena mbatt nasib jena realizzajt li jem monkey ways of how to get out of things, ġiri bla ma inti u tuħu jisom il-brownie points biex niftemu. Bazikament, ġerament, ma tanti tajna ħafna l-ħattijħor. Fimt, tanki taqbad, li putu bittara xaħat li għet jinqasam. Taqbad tħodlu l-basket, tanki klik taf li għat itħassar, inti tħodlu l-basket, fimt, u timxi miju. Li inti ġerdan, għall-avol li inti waqajt l-għura pala timing, xorta wahda inti, għetturi li inti. Il-kombraderija. Il-kombraderija, dik għet l-ħseb għadam li zaffet importanti li kunem. Dik għet u għadam l-iktar fart li kienu jipreġaw? Għax inti, fem, basic training jittat kuħat jamela. Ġiri, ma kienx hemm mhux għax qed tħatbur inti infanterija, kuħat jamela. Il-kwistjoni kienet inti li dan inti turi l-isma, il-commitment li inti lest li tajn il-ħadd ieħor anke isħabek għax inti kull persuna li inti qiegħed miegħek fit-tim huwa importanti. U dik illum ġorna miegħi anke fix-xogħol tiegħi jiġifieri, illum kull membru li għandi l-istess isni qed inkun inġiri t-talih isu huwa parti minni integrali, fim tġiri, it is one body, this is not an individual.
U l-lan ta' dal-basic training course, fl-axħar. Ġibat kwa inti, kem kien twil? 9 months, mbagħad inti tispiċċa. U mbagħad tażel inti r-rotot tiegħek. Tażel diversi routes, inti fim ġifieri għandek diversi dan. Ma żmien inbidlu ġifieri mbagħad kien hemm inti korsiet li kienu anke itwal tal-basic il-basic training. Jaġġusta ruħu anke skont inti il-requirements li tkun tħallt bħala physical fitness u hekk, ġuri hemm minnhom li huma twal, hemm minnhom huma nqas. Kul ħadd huwa differ. There are many different types of basic training. Kif tispiċċa li mbagħad tagħżel inti r-rotta fejn titmur. Kont għażilt jiena l-engineering core, dak iż-żmien kienet xi ħaġa li relatata mal-industrial design li kont għamilt in Cremona, boring għall-aħħar, front of comment. Tlet xhur biss, ġifieri. Ma kienet esperjenza, it was an experience. You meet people and you make friends. But as I speaking of making friends. Mbagħad dawk il-ħamsa tal-bar. Il-ħamsa tal-bar. Mbagħad naħna konna nmorru darba fix-xar barra l-bar. Tifhem tieħu drink, jieħu klikka tibda tkun drajta mbagħad, ġifieri. Ma kien hemm ħamsa partikolari. Dawk kienu ex-RAF. XSAS daw kien u SAS li jiġu xiex. Special Forces huma. Ma minn dawn sirt naf eventualment li dan kienu ritirati jiġifieri in their 30s dak iż-żmien, imma tnejn minnhom biss kienu rawazzjoni, Sierra Leone u hekk. Imma the others were just trained, but they never saw action taf inti da. U dan kellhom din l-iskola din survival school. Survival school bażikament kienet inti. Kunu ġo gruppi, kanna dak iż-żmien kien hemm il-website jew x'kienet u din japplikaw gruppi ta' 5-10 ġieli gruppi kbar. Tagħmilhom inti basic training, tipo kif qabdu nar, kif inti x'pjanti jridu jieklu. Dak il-kunċett. Dak kien jappella għalih iktar milli tkun wara l-iskrivanija. Użgur, kien hemm jien dibbaż, m'inti titgħallem ħaġa inar qatt barra li fit mal-art ġuditament fuq linja ma f'naħsib. Trilizza, skużani, trilizza li kull sbal li tagħmel taf li ħadd battih qares. Ġiri n-nar kien inkun l-għaddej 24 sija kważi fix-xitwa. U meta hux ħsib it-skuk biex tara li għandi biżejjed inti biex tqabbad jekk xi ħadd inti li ma jkunx qiegħed attent, taf inti l-nar ikun intfilek imbagħad biex tqabdu u hemm ma. Il-konsegwenza ta' nar mitfi huwa kesħa m'għandekx fuq xi sajjer. Lejl miserabbli hu fim tiġifieri inti. U ovvjament goes without saying biex ta' l-interess tiegħek fil-daxxorta ta' expeditions naħseb minn hemmhekk beda fim sabiħ ħafna x'inti li tinti tmur x'imkien u jiena li kien baż kbir, ġifieri li inti go on the edge of life. Tagħtik tril, tagħtini tril ta' vera wara minnhom. Però mbagħad inti li tmur iktar estrem. Iktar estrem. Bażikament li ġara mbagħad kien illi spiċċajt koħan itla' minn hemmhekk waqtlu smatlhom tipo xtaq nixtieq imur nallem kieku Malta għax naħseb hemm suq għalih, naħseb hemm nies li huma interessati. U dan bażikament għalli isma' li ma titqabel ma tmur titgħammel xi ħaġa inti għarras għax ingella bil-Malti. Jifrid meta kont kun hemmhekk, kont kun ma' instructors oħra maħorajn jappoġġaw. Bil-Malti m'għandekx ċans li ħajġilek xi ħaġa għax inti dejjem you're always watched. Fimti inti tagħtik għasil ħadd ieħor ma jkunu tawkas jek. Hemmhekk terġa' tidħol imbagħad anke l-fraternity li hemm fil-grupp li huma wkoll il-militar li ħaddan ħafna l-fraternità. U dik hija xi ħaġa li fehm jekk inti bil-Malti qed narak qed tiksaħ. Fimt, isma, ħu l-ġaketta, fimt, ejja dan, jekk nirak li inti forsi għajjen, kek ġeta d-ibsa, u għamadik xabtit, għal-volja, it's your duty li tħossib inti n-nar, għan kaver jak jena, fimt, għax tinkwita, fimt, u id-nis ta' barra, minn kien jiġi, l-ek dan inti caveman, fimt, fimt, ġifiri, caveman, un-bad, dritto għadha gratiju, un-bad ġejna Malta. Bħadġena Malta, fem titlif l-sħabek kolla, xa sħabek ma jkunux inti kuntat miħak. U bħad bħit nsifer barra jina r-rasi, kont għamilt Black Forest, għamilt kol Tunis, samna desert naħt isfel, wahdi l-istess kont ma jħol, kiet jħosib il-quad bikes,
u l-ġimla di kiet tajba. Kiet tajba fl-mażess. Kiet tajba, għax kiet tad-daħ u kol. Għax dan inti morna tour, kont mor tour. Jena, kienx mill-intenzjoni li mor surviving, kien tour holiday. U na morna, morna bl-ġimla, insomma, u kien hemm inti grupp kellu l-quad bikes, u għadna l-quad bikes, u għadna nduru, u għek, bakkem dal-ġuvnot, kellu xie 16 sena, 17 sena. Tinti minna għonek għalli, għajwa, minna għonek jena. Għatlu għaha, tu tafu so, għalju, trabbejta għonek, għatlu sma, għatlu, nixi għamil għatletti jem, għatlu fejnu l-eqreb post, għalli, għalli distanza, ma kienieċ xie esagġerazzjoni ta' barra minna, ma. Eżempju? Ma għandix idea, ma it was a distance, li discovered over a few days. Għatlu għan, dupo, xallastu 50 denar dak iż-żmien, tgħidlix kemm jiskem, kemm huma bħala flus, ma dak iż-żmien kienu ħafna flus għalihom. Kien għal il-missieru, missier dan u da qabatu ġim miegħi, fimt, qabatu mxejna u fimt fil-klient. Ġi su xerpa tiegħek? Eh, xina rrid ikolli guide, għax ifhem, minn qatt mamur deżert, foresta għandek fejn id-dur, għandek inti għandek hemm ċertu da. Id-deżert mhuwiex ramel biss ġifieri, għaskon nagħmlu xi ramel ġuġa qasam mis-sejnieħ li fil-parti ta' fejn konna bliġibna. Canyons kbar, fimt, isek sejjer jiena nistħajlu, immaġina inti iżjed erid minn hekk l-aħraġ tal-melliħa imma kollox mejjed. Ġiri mandek xej, ġiri l-irdum. Ġiru blat. Blat, blat, ta' taddi, fem, konna nkunu mxejna matul il-ġurnata. Għadu għalfej bella għelna li kollu, għalna mux ramel. Le, mux kollu ramel. Tipo Hollywood Dame ramel. Għatma reddal. Le, ne, mux kollu. Breaking Bad. Breaking Bad, ma Breaking Bad Arizona, u. Breaking Bad Arizona. Le, ek pa Breaking Bad, dak il-xorta, ek. Ma nafx il-film ġifiri, li għeti sa. Sektisti, ma ok, komple. Ċiru bro? Yes, it's gonna be difficult moving forward. Għara għan podġu għan għaraw episodju għabirħin bħe. ċismu, ma dan inti, it's rugged, it's not so easy. Ux kienem divertenti fija dil-esperienza? Divertenti fija, li għandek inti kollox kondrik, li għandek inti nuqasta, mandek xinti. Bax, kellek ma, qabel ma. Dikina ma kanna xej, l-tamen. Kumma kanna, nasibina kanna frix kunta l-ilma, li kanna ġordaksek ta' għana, xkina kelli. Kem l-litru? Nasibina frix kun zaħr kien, li kunna tawna full coach. Xiex nofs litru? Iż-żajr, għax inti, but wara, along the way, issib l-ilma, ġid-deżert mhux deżert li ma ssib xejn, issib l-ilma, ġifieri. Ma kif tkun taf li jkun ilma li tista' tixorbu? Taraħ niżgħem minn mal-blat ġifieri it-trickles tiegħu dak huma fimt m'għandekx affarijiet ta' barra minn. Mhux għadajjar bħal għadir ilma. Jiġri ilma li jkun iċarċar mal-blat. M'għandekx problema. Huwa għar minn. U għahjar minn taxmara, għax taxmara għandek problema. Ma tkunx taf inti xmiet, jow, ġemmen ta' n-nimma li mut fejn xmara. Għahna l-drabi. Jek inti għandek karkassa li għedha naf mil il-bot, dak il-martu għek, għajġi u d-dimek. Għalija part mill pattern ta' dak li għant li dajem għet fittex il-modija li unikament tijak. U għas nifem eżat. X'jista jwassal moħħ xi ħadd li jgħidlu isma' naslu hekk sa xifer tal- Efhem li tkun qiegħed f'post espedizzjoni niftakar jiena ċara, meta tmur inti waħdek. Kif taqbis inti tkun tkun baħt il-karozza jew il-bass jew x'inhuwa, taqbad it-triq inti tkun wasalt u għandek ir-reċint, għandek il-fens. Il-fens, kif taqbis il-fens? Timxi l-ewwel 100 metru. Ma tismax karrozzi iżjed. Wara 200 metru, 300 metru, il-mobile li jibda jaqta' jew signal żgħir kif taqbad inti taqbis il-kilometru. You are on your own. Tħares fejn tħares ma tkunx taf id-direzzjoni daqs issib batterija jiġifieri. U x'ikun lan, mala tħallx il-fuq. Lan inti, bażikament lan inti huwa jiena nkun rajt il-mappa qabel, naf li jekk nimxi jiena più o meno dejjem lejn dik in-naħa, pereżempju lejn direzzjoni partikolari jew madak il-river. Bosch lajk kollox. Lebra l-loġġ.
ċivir l-arloċ? L-arloċ? Le, le, l-arloċ inti, bazzikament, inti fil-xemx, inti tkun, inti t-puntajt, t-tkun immarkajt bil-ġibel, em-proċess, somma, tkun immarkajt mal-art, il-points, jisekandek inti sundial biex niftemu, u ma tamela inti stess, u inti t-punta l-arloċ, u jittik inti direzzjoni ta' fejn huwa n-nord. Ovvijament jimmarka lek is-sawt, jimmarka lek, imbagħad ovvijament l-oppost huwa n-nord, huwa n-nord. Jiġri mbagħad fil-għaxija, fil-għaxija tipprova tkun strajt, għax fil-għaxija you're going in a general direction. General direction żgur, inti ma tkunx eżatt taf eżatt fejqiegħed, imma għal inti mhux lajn dritt bad timxej dritt għax inti quddimek issib inti x'mara, ġiri quddimek issib inti rdum. Allora se tieħu dik ir-route biex ġifieri so dan easy thing. U li ma tħux boxlejja wkoll biex ta' parti mill- Ma kelli bżonn, fehm għax hemm alternativi oħrajn. Boxlejja fehm it is a basic shortcut, fehm ti ġifieri. U boxla l-arloċ huwa għandek inqas affarijiet, jiena bħajt imur għas-sempliċità. L-arloċ għandi bżonnu għal-ħin, nkun naf nikkalkula kemm għandi bżonn ħin biex naħġu t-affarijiet. Eżatt, fiex jikkonsisti s-survival kit tiegħek żgur tagħmel dawn l-esperjenzi. Sekkina kienet tkun kelli sejf, kelli wieħed Malti li jagħmelili. U kelli mbagħad. U l-użu tas-sejf x'ikun? Ifem, ġiment ħambal flint kelli znieta fej konti jena nqabbat in-nar biha. Sikkina ġenerament konti nkun użajt anke ħabba pjanti jew hekk jew anke biex naqla dan u jew anke biex inkun bnejt l-istruttura fejn norqod u hekk. Bażikament għal hekk jiġifieri, fimt. Mela, sikkina. Żnieta? Żnieta da sekk, m'għandi bżonn affett iżjed, fimt jiġifieri backpack ifhem. Ma tantx kien darb xi darba kontatt jew darb. Xi ġrid titla' hekk ta' fuq hekk sandu hekk. Niftakar naħseb jekk issaqsi jekk issaqsi x'in kont imur ħafna mbagħad sqalli wkoll kemm il-muntanji nebrodi, in-nebrodi forest sabiħa ħafna. Kelli affiljazzjoni ma' xi ħadd hemmhekk li għandu agriturizmu, insomma konna nagħmlu anke l-excursions għan-nies u imma konti jiena kont imur ngimur waħdi hemmhekk, hemmhekk kbir ukoll, hemmhekk tintilef, kelli wieħed partikolari, kont ħadtu miegħi. Mkonna t-luħat l-usmat l-luħat t-tuħsib t-laffet t-luħek kuna ma kienx ta' kazi, nasab jena kan ħasab li it's a walk in the park u ma ta' kien ġija mek, mbaħt il-realizza li isma, oh shit, it's a big deal. What makes it a big deal ma? Għax inti kuzban li ta'mel, għat batti ħares wara. Eżempju. A simple as that, nan partikolarment, dan inti kwasanna bil-lejl kwasina u bina nkunu bnejna fiħan ordu. Għatlu. Għatlu, take it easy, għatlu, don't rush, għatlu, bada jaġġel, fimtu ta' kfiħ tifel, u sar aranx raba, kif xie satej wara waqt il-temperatura, dak inti kesaħ u kella hypothermia, kena namlu extraction f'nofs ta' foresta. Uff, extraction biex bla mobile? Le, bla mobile, fim kena l-flares, mbat, ġo inti tal-forestjale, bil-quad bikes, fimt. Abbona, ħaduna l-għu. Tista t-tfal flares fil-foresta? Ma m-mux periklu ta' bole. U li kiku ma ġiħat? Fil-sens, kien hemm moment fej għattu stomba xaqni. Stennejna. Ħin twila, ġirina inti sar inti bdejna f'xedax ta' bil-lejl, fem sa' kemm inti taf inti taċ ta' bil-lejl għajxejn, fem bejt noħroċ minn fej konna, madan, fem bejn offendi għax dan bil-malti fottili l-ċerbati jem, fem baz, għax jina li kien baz kbir, fem fottijuli. U konta t-offendiħi maċ kien traskurat? Traskurat, biħax inti dan, inti konċ bajt nejlu, tipo osma, tipo, don't mess around, this is not, ta' mux għadina għana l-busket, il-moduffi fejt. Da' Malti kien il-viri? Ija, Malti. Il-viri, da' abdutu l-hypothermia, fiħdax ta' billej. Su, da' kħal di' madwar ennar, literalment, fili jisekket, naf li ma' kiexejn, naf li ma' kiexejn, minnum jisekket t-kellem xat fil-sakra. Literalment, ġifieri bdaj parla fil-vojt, slurping the language. U l-ostrina. Kessħa vera, ma. Alright, tkun indunajtu.
Iġi ħażin jibda jirremettilek, u t-targa fatta patamex, dan inti bjat karti, u ġa mandux bizzejet inti nutrienti x ma kienx kiel bizzejet, u t-targa li ma jitlifx inti bizzejet ilma mill-li suppost, li għandu bizzejet melħ ġo fieħ li inti t-izommu inti għaddeċ, jek inti jiku jiskuċċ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 ċ
xitimaw. Ne, ma kenniex. Iskienet parti mill-esperienza. Dak jina kontatlu, għatlu smatlu, nġib xaħġa mija, għatlu, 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 kif msiko iġej, jew kif ħajkol inti pjanti. Jina naf, jina drajt it-toma tagħhom li ma kienx iddarrasni, fimt, allura kon drajta, ma toħodha inti għal kwerni li hija tajba, ħaddejqek, għax m'intix imdorri għaliha, it-texture tagħha, it-toma, fimt konna niklu anki l-earthworms u hekk, jiġri konna nikluhom. Jalek hemmx video wkoll fuq YouTube li kien inti tinfittxu aħna konna tfal u tinfittxu l-earthworms u hekk. Tiegħek qed tiekol id-dus? Ejju, anke Malta konna nagħmlu l-expert l-affarijiet hekk. Konna insejt fejqiegħed għax naf li kelli wet fuq Facebook żgur kien. Wieħed sabuq jekk jeżisti ħan sabuq. Eventwalment da salva. Neħju, le, ma kienx traġika, imma inti tibda tinkwieta għandek kaxi ħadd responsabilità tiegħek. U ma tix bil-Malti tagħmel. Dal-pellegrinaġġi ma li kont tagħmel, x'kien l-iskop warajhom? Fis-sens kont qed fittex xi forma ta' tisfija, kont qed fittex xi kambjament spirituali. Ma kellix l-appell. Ma kellix lan, ma kellix antipolis ma. Jimmenix Kristu tal-li mbur fil-desert għana mill-lek xirbajn ġurnata għani tisma t-tisfija tijaj biex n-deħ. Għatma kelli di dak jaxsir. Sempli, ġviri inti jattajt li t-kontu hu il-buzz daw il-pozizjoni differenti bl-istess mod li xaħat jara ballon tal-futbol u jiskeri jela fil-futbol. Ma femma li jara ballon tal-futbol mandekx l-element ta' trill. Jina li jana sabin għabbilla ma ta' xaħat t-inti mbur li fu aeroplan u jgħabbiz li kuntu l-aeroplan bil-parachute. The goal was the thrill. The adrenaline. Once it kun update fil mission. High ta' vera. Total high. Kompletament alert. Axtaf li kull sbal jot. Issa, dik il-mentalità li jinsawwart permezz ta' daw il-pellegrinaġġi waħdek fej speċa tkont qed tiskopri naqra s-sabar tiegħek sa fejn wassal moħħok kemm hu kapaċi, kemm hu reżiljenti. Eventwalment nassumi. Insomma, f'dal punt kellek naf li qed insaqsijek kull fażi, ma kellek għandha karriera speċta wara l-armi kont ġa żowwiex tiena. Konġa żowwiex ta' kizmin, konġa żowwiex u konġa dħalt l-education, ġifieri konġa qed naħdem jiena bħala learning support educator, dak kizmin kien assistant. Konna qed nagħlem tfal disabilità, bażikament. Konġa għamilt ukoll mort università, studjajt hemmhekk. Dħalt għalija naħseb jiena għal dik il-karriera ta' LSE. Għax ritt ngħin li ħadd ieħor. Nasib jiena sens ta' dover lejn it-tfal li ma kellhom xorti. Kelli ntkellin b'xi mod jew ieħor nara kif ħanara kif ha wassal jiena. Taħgħar fil-fatt jiena għandkom għaltqajna mbagħad at a point our paths crossed St. Patrick's. Eżgur. Mekka tagħmel il-kors mbagħad hemmhekk. Eżgur. X'in kont nagħmel volontarjat hemmhekk. Mbagħad inti kont ġejt bħala parti mill-kors. Eżgur, kont għax dak kellna 40 sija volontarjat. Meta konna nagħmlu l-kors. U dak konna għatra dak iż-żmien qatt ħanagħmel xi ħaġa. Mbagħad fl-aħħar għamilna kunċert u kienx il-ħuligan. Eżgat, eżatt. Dak inti li dik kienet ġrad dik anzi nirringrazzjak jiġifieri, dik inti konna nagħmlu l-homeworks magħhom ma' dan it-tfal li kienu l-istitut. U dawn niftakar ma kienu erba' tfal tal-ġenn u tieħu pjaġir magħhom, ma kienu tfal li kon nismagħhom joffendu xulxin, mbagħad kellhom biss dak il kien hemm xi ħadd minnhom kien iffissat fuq il-hooligan u rid jisqu kien jeħed ikanta r-rap u hekk. Ma nafx għalfejn, nasib jiena kont rajt xi ħadd, nasib dak iż-żmien kont riċt naħseb id-diska
ta' Marija, xie sena. L-ċija u Samuel. L-ċija u Samuel. Naħseb iktar tart. Ma nafx. Ma niftakar kont rajtek ximkien, jew kont smajt ximkien. Le, għal-għed, għal-ċija u Samuel ġejt, ma naħseb għal-dik il-ħabta. Ma nisċejt, ma nistament. 2006 u 2008. 2006 u 2008. 2008. Le, l-ċija u Samuel ħarġet 2010. Mela, le. Ma niftakar li kontat ta' meċa ħaġa dan u għattarat, fem, dak zgur għandu kontat mal-hooligan, kontat ħanċempillu. U konna menna dak il-konċert u niftakar il-bazz li ħadu t-tfal t-kien tal-ġen ġi. Assistan, u ma tajna naħseb xi ħaġa l-dak it-tfal li ma kellhomx. Nasbalihom, anka li hija kienet memorabli, nittama li għalihom. Li għal-jom u kol. St. Patrick kien memorabli ħafna għali, għamilt ħafna s-sena. Tal-ġen, stiħina ħat pieċiri. Ma, insomma, tal-ġen. Ġviri, inti l-għar li ġejt l-għura minn daw l-avventuri kolla, għazil kħanċun LSI. Ija marbut il-fat li kont LSI, ija marbuta mal-fat li inti kellek, speċa daw il-difkultajiet fil-proċess. Ma nafx, onestament. Infamina tħalt tansabina blan li jisma, illi nejn il-dak għara. Moment fej ġejja li xew għalli. Ommi kienet LSI, għax ommi spiċa LSI mbagħad. Qabel, ġieli ommi kienet mal-ewwel cohort, mal-ewwel grupp. Dak bażikament l-iskola kellha bżonn inti x'ismu, dak iż-żmien helpers u ommi kienet inti bittejn dak iż-żmien kienet qiegħda fil-ladies circle u hekk. U bittejn. Jużbet tħajjart. U kemm dom tal-LSI? Kemm dom tal-LSI, jien għamilt. U tfallu grupp, tfallu grupp. Mażgur, jina għamilt 2006 sa 2019. Għax, ixċuttajna, bro, għamiħor? Ok. Ħwejjeġ importanti, skusa ma rridx interrompik. Minn 2006 sa 2019 għamilt 13 sena. Ekku. Ma jentik għamilek fil-Union? 2018. Le, għara, diġas, għax hemm problema dema. Xidi, għabbel kont mal-MUT, le? 2015 bejt mal-MUT, kont pala delegat. Ġifiri, għalli ma jkunu kol part mill-Union, vera ftit nifem fit-trade union. Issa nispjegalek dak l-episod, dak basikament. Insomma, ċis. Ma qabel ma t-spjegalek l-episod, jużad, ċis. Nekon sagraw, taħdita. Yes. Isma, bro. Għax nasbis ħana bżu fuq il-parti spiex ta' iktar reċenti ta' ħajtek spiex ta' wasalna minn dakinhar ta' meta kellek tri u kellek dak l-avveniment traġiku u issa għandu għatnejdu jomizmu, però qabel ma nibdew x'imkien għandna xi ħaġa lik tal-karizma. Dik riggal żgħir mingħand karizma li huma tliet taħwa Carlos, Ismael. I don't want to get this wrong. Għaniftu, eh, jena? Ija, mela, men. Għaniftu, għaniftu. Għandi għabtitan fortjere kuna elekxinijen. Da, najem laħafna... Jena naħafum jgħamlu għu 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 dan. Għu naħseb għu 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 diversi għu għu toħroġ għu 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 diversi għu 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 Sa' kemm jinsib xie tobba fil-ġinsu. Jow tinsa l-affarijiet. Ma le, dejjem jinsib xie klabtu. So, għadaw, nistalla jgħamlu. Thanks il karizma. Ja, fajla għon xrejt, dejjem ninsa xkienet il- ninsa xkien l-avveniment. Ma ja għandhom ħafna kollezzjoni differenti, għandhom. Ija, Mother's Day, eżatt. U vera ħiex ta' kien, insomma. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha luf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjentom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom Free Hour _ Malta. Mela, mbagħad wasal ta' trade unionizmu sewa. Ekku, naħseb inha wet mill-isbaħ episodju ta' Ħajti. Wet mill-isbaħ. Meta tqis l-affarijiet kollha jiġri Royal Engineer Corps. Ġan di paċ, kellek għanna pjuttost firxa wisa ta' esperienza mill-arti għal ħwejġ militari, survival, wisa trade unionizmu. Trade unionizmu? Kelli raġun, Carlos, Ismael u Martina. Karizma, għalek karizma. Ta' bisem.
Fem, dak inti kont kon naħdem Stella Maris, xina fejkont fejkont studijajna u bazzikament bdejt ġiri xolti jemmek mid 2006 ġiri ġiri mortura taħdem Stella Maris kif kien dik-esperienza ma sebina rritt mwur anki nati risposta ċertu teachers dik nħodom jemmek li forsi maknuġet jemnu maknuġ jemnu fija meta kont għad nizajn u batrawni pala kollega fimt, it was payback time in a nice way, being a nice colleague. Kill them with kindness. Le, fem, kienem, ma kienx jem ħafna ta' kienem tu forsi dak il-wieħed, waħda, għalli ma nabudux il-ġeneru u n-identifikaw il-persuna. Ma kienem inti individu partikolari li kont nemmen u kien għalli, u kien għaltli, li isma, li inti minsa tkun kapaċi xej fajtek. Ma fem, bażikant ix-xogħol f'każilt skejla oħrajn li kienem ħafna skejla oħrajn għażilt dik l-iskola tisma' ta' hawnhekk it's home, I know the premises, mhux semmur f'post li isma' ma nafx fejn. U kont ħalt hemmhekk insomma għamilt il-karriera tiegħi hemmhekk. Bdejt primarja mbagħad mort sekondarja. Sekondarja sibt ħafna problemi, problemi mhux fis-sens jiena, m'għandix problemi jiena, ma kien hemm l-istaff il-ħaddiema li kienu imdejqin. Mdiqin kienem amministrazzjoni illi għan bufan t-faxħan għanajs. Bżoltu tijet? Eħe, kienet t-iġbet, kienet dizastru. Kien dizastru. Ix kienem taħwit minn gbar. Ix kienem li kien dizastru specifikament. U fem il-trattament tal-ħaddiem kif jistmawhom ma kienx hemm xejn. Tament sistema żarmata ta' klikek u hekk fimt li litterament xi ħadd trid jintervjeni llum qabel għadha. U kien hemm wieħed insaka kien delegat. Naseb jina tiftakru inti. Kien inti delegat dak iż-żmien kien jirrappreżenta l-MUT. U kien teacher, għalli isma Graham, għalli tista' tieħu di l-kariga, għalli jina għasin membru, f'union, għalli isma għalli xina, kif qed isiru jaf, kif qed nippruva noħroġ u naqbes għal ħadd ieħor, qed isawtuni fil-loading, fil-replacements u hekk. Politi, ġifieri għalhekk tista' terdaw inti jekk jogħġbu kaw għawżhom, ma jimpurtax. Imma jiena ma setax jagħmlu li hekk, tgħidli għalfejn għax jiena kelli student partikolari, allura jiena kont ġa ħiet full load, jiena kont LSC ftakar. U kien teacher, u kien ikollu l-free lessons, allora kien issa seta' jittieħ inti il-replacements. Allora b'mod strateġiku, jisma jiena ma sa xi sawwatni jiżid minn issa milli qed xi jagħmel li. U jiena kont qatlu tipo dak iż-żmien kont mort il-belt u ironikament kien enroll jani Marco Bonici li huwa president tal-Malt Union of Teachers. Ironikament għalfej? Għax illum fem u jiet naħa jiena jiet naħa oħra. Intom avversari, da terren trid tispjega kullina għax vera mhux familjari. Fem tal-avversari, fem jiena maħobx ngħid niżaħħa, għandna żewġ, jiena nemmen jiena li għandna żewġ ideoloġiji differenti. Fimt, triġjoniżmu huwa bħall-politika li sniftehmu. Manna għandna iva għandna żewġ filosofiji differenti. U da somma dak kosmin kont għatħalna kont ir-rumbajt kull mem, literalment dan is-sur ma skin ketċa minn hemmhekk, m'għamilna xi sentejn u nofs blas. Xi ġifieri ħabba l-azzjoni wix ta' rajt. Wix ta' sieħor tament u dawarna ta' taħt fuq, fimt ġifieri mbagħad sar bil-kontra. Spiċċat skola, fejn l-lum il-ġurnata jena nammira ħafna u ngħid isma din l-iskola għamlet progress esagerat u għandha dik il-worker friendly relationship, illum l-amministrazzjoni taħdem qiegħed fit mal-ħaddiema, fimt hemm any issues are brought up to the surface, they are discussed, there is a mature feel, fimt l-ispazju fejn jaħdmu llum il-ġurnata huwa wkoll sabiħ ħafna, kont ukoll involut f'ħafna mir-ristrutturar hemmhekk, fimt ġiri llum għandhom il-lounge area fejn għandhom il-kafetterija, fimt ġiri bidin ħadna xi klassijiet waqgħajna ħitan, ġiri għamilna evolvejna da. Biex ġi a friendly environment. Ma insomma, fil-perkors li kont hemmhekk f'dak il-ġen li kien hemm u tkeċċa s-sur mastu dan, jiena kont tħalt delegat mal-MUT, konti qed nevolvi wkoll anke fil-Union, l-Union hemm net fija, dak iż-żmien kien qed taħt it-tmexxija ta' Kevin Bonello.
illi l-lum jaħdem l-ITS, kmin s-sieħers bank, register tal-ITS, FM, kienem ħafna għalli smagrim, kien għalli għanna bżon niftħu għalli fera ta' konfederazzjoni, il-forum. U ftaħna konna l-forum, kont fina li ftaħt il-forum Youth. Forum huwa xiex. Forum huwa, il-forum, il-konfederazzjoni, inti għandek tat konfederazzjoni f'Malta, għandek il-forum, għandek il-Generic Union, għandek il-UHM. Il-forum huwa the best example biex tagħti eżempju, għandek inti ħafna unions li ngħaqdu inti mbagħad ġo entità waħda. Generic Union taħdem inti l-istess ħaġa, imma għandha ħafna sezzjonijiet. L-istess ħaġa anke l-UHM. L-UHM għandha mija struttura waħda u għandek. Ma UHM għandha wkoll affiljazzjoni anke mas-CMTU li hija wkoll konfederazzjoni. Basikament fetħu l-fera ta' Zaza, kont qed nieħuħsibha jiena, kont chairperson, kien hemm ukoll nies oħra mill-MUMN ta' nurses tal-Central Bank, fimtu kuna u konna nagħmlu diversi attivitajiet u hekk. Ma vis-à-vis dejjem kont affiljat mal-MUT dak iż-żmien, kont qed nieħuħsib l-iskola da. Mbagħad bdejt nispeċjalizza wkoll anke fuq l-LSCs, kont qed nagħmel inħeġġihom mod ġenerali madwar Malta għawdex. Askont konxu li l-LSCs inkomm għalja l-LSCs huwa fenomenu reċenti. Diversi snin, kemm il- dan beda inti the early 90s. Beda inti bħala facilitator. Jek kien hemm dal fil-wara. Kemm fa' changes, kemm facilitator, ma tkemm l-LSA mbagħad l-LC. U basikament imbagħad kont qed inżifer ħafna fuq xogħol. Għalfej? Training, kien training, kont qed nagħmilha wkoll. Li kien qed jibatuk l-MUT. Kien qed jibatuni l-forum messaġġ taħt il-patroċinju tal-MUT, ġiri kont imbagħad kontestajt l-elezzjoni. Tal-European Trade Union Confederation, il-ETUC, il-Youth Section, kont lajt Vice President, dak iż-żmien hemmhekk, sentej mandat, sowa, hemmhekk ovvjament qed tara l-Ewropa kollha. Setturi differenti, setturi tal-karozzi, manifattura, kimika, tal-teachers, tal-nurses, name it, you have it. Konna naħdmu għandna fuq policy u hekk. Imma in the meantime, Malta kien hemm ukoll inti l-elezzjoni tal-Kunsill aw tal-MUT. U dak bażikament kont kandidajt li l-nifsi aw kont ħrixt. Marriċ noħorġ għal-President jew xi ħaġa għax kont qed noqgħod naqra attent fimt ġifieri dak kont isma' l-ewwel pass li tkun fl-istruttura. U kont jiena tlajt bl-ogħla monta voti. Pala fil-Kunsill, minnon kolla kont lajt l-ogħla monta voti, dak iż-żmien kienet 1726 vot, kelli xi 500 voti iżjed milli għandu l-President. Ma il-kariga li kont applikajt għalija kienet inti għall-Kunsill, nirrappreżenta il-Learning Support Educators. So, ok. Mbagħad f'punt minnhom kont tħall tal-elezzjoni ta' biex isir President. Le, għat maġradi. Għax lejna kont ħaltina kont ġiet elett f'Junju, u sa' Diċembru kont irriżenjajt. Ir-raġuni kienet? Collective Agreement, disastrous. Collective Agreement tal-LSCs? Tal-edukaturi kollha. Dan bażikament, kif dan kien hemm din negozjati kienu ġabdu qabel, kien hemm l-elezzjoni, laħaq laħqu dawn in-nies, insomma, din l-amministrazzjoni qed insemmi. Bdejn b'dew in-negozjati, suppost il-Kunsill ikun involut biex jagħti l-feedback tal-membri, fimt, biex inti jagħti biżejjed inti informazzjoni lill-uffiċjali biex jkun jistgħu jmorru jinnegozja. Struttura li ma taħdimx fl-opinjoni tiegħi. U konna tajna ħafna feedback konna dan u bejna naħsbu kien hemm hype kbira. Hype ta' expectations kbar isma. Ħajkun agreement tajjeb pagi tajbin 28% zieda u l-lust 28% kwaħat niftakar 24-28% kwaħat jtiet l-dallu. Daw collective agreements ikunu lema jiġri ikunu soġġettati l-allimat tal-istat. Għanil l-kazzatti għan fejme, ma dan inti kien agreement li kien jirregola il-settur kollu tal-istat.
tal-edukazzjoni, ma mbagħad jiġi awtomatikament adottat għall-iskejjel tal-Knisja u tal-indipendenti. Għax inti pest li l-iskejjel tal-Knisja huma l-edukaturi huma mħallsin mill-istat. L-iskejjel tal-Knisja, l-Liema u l-LSIs huma mħallsin mill-istat. Ma kellix idea. Jiġri inti dak hemm ftehim bejn il-Knisja, bejn il-Vatikan u l-Knisja. Mal-Gvern Malti. Pjuttost antik. Illi bażikament hemm dik ir-relazzjoni u l-kumpens kien inti l-art li kellha l-Knisja xi ħaġa kienet. Jiġri partu l-pagi ma artijiet. Kemm dak l-agreement fl-antik jiġifieri. U insomma. Allura u tal-privat u mbagħad kif jieklu fiha. Tal-privat it-tieġa jitħallsu diskont jitħallsu relattivament viċin li dak li ħallas l-istat, ma huma mħallsin mill-iskejjel. U mal-fej allura jiġu soġġettati għal collective agreement. Biex tejb il-paga, għax inti il-collective agreement huwa dokument. L-fejn li biex tejb il-paga, ma jekk jiena l-argument jiena f'St. Edwards, per eżempju, St. Edwards mhux tal-Knisja, xejn privat. Privat. Jiġri jiena xi motivani biex nolli l-paga, biex ta' il-collective agreement sar ma' l-istat. Jowa sempliciment biex ta' mbagħad is-suq jiddetta li isma' jekk jiena mhux ħanat il-pagi bħal ħaddi. Allura jiena inti pala. It's just the open market. Pala skola privata, inti tiżżomm il-market tiegħek viċin ħafna jkun x'aħjar minn tal-gvern jew tal-Knisja. Għaxin kella inti teachers ma sejmu l-għak. Għakollok jeżod. Għakollok jeżod. Għalġuri l-inti għattajt li automatikament la darba tolli l-pagi tal-istat. Għajola kullħat. Għajola kullħat. Umbaġġara minn 24% morna għal. Xċuċata, u xċuċana bil-ġuri bil-dan. Kienem, għara, dan spiċċa l-ftejm sar ġi firmat, bazzikament niftakar jiena kont riċevejt il-dokument mill-agreement ġillikjat. Ġivitu b-WhatsApp message, dan bida jiġri like wildfire, u kohat bida jikollu dan, kohat jaqra l-bicċiet l-għallu, nsibu kan emmek problema, ġara unek, fint, problemi gbar ma kollu. 24% ma materializzawx. Le, għanxi problemi għara. Jina l-għada ma taġivina dokument uffiċjali, kan għal-pages mqattajn ta' fejn hemm il-financials. Minant l-emju tiġi jina, dak iż-żmien kien ġi Marco Bonici, u dak kien ġi qassam l-agreement istampat, printjat. Dak iż-żmien kellna inti iva dokument partijiet mill-financials nesin. Ġi ma konniex nafu għandna kif ħajtilhom kollha għadha. U qed nasub li l-financials più o meno ma fost l-aktar affarijiet importanti. The best partu biex niftehmu. Kien hemm inti rabja kbira hemm barra, dak iż-żmien kien infetaħ il-grupp għadu attiv fuq Facebook Not My Agreement. Biex tara naqra kemm kien hemm inti dan. Kemm ilu da? 2017, December 2017. Fi diħla wasaltu għal-ieħor. Ekku ma. Issa. U il-negozjati ta' dak kun ġabbeda? Suppost jibdow dal-waqt. Għafetajt suppost. Inti ma tkunx konoxxenti ta' xejn jiġi, ma tkunx aspartieċ fi fil-negozjat? Mela, jiddependi, għandik hemm loba siħa. Bażikament inti. Mela, qabel ma dik il-loba, ħamur nbul. You know what I like. Tana. Hand in hand. Ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslu lek ix-xirja fuq l-adba. Mela. Abdejna, Graham għalna ħodna waħda survivors għalija, sekwanda waħda. Għabel ma bdejna u fil-break, Graham għalna ħodna waħda survival. Aku. I'm committing it to film, dak huwa l-kontratt tagħna. Isma' bro, mela, qabel ma morna l-break, kon qed nitkellmu għatlek biex ta' inti ma tkunx parteċipi fin-negozjati. Ta' collective agreement li jmiss. Biex di il-ħaġa li kunem collective agreement kull ħames snin, dik kif ġiddeċiża spiex. Fem dik hija prinċipju fil-liġi. Bażikament inti qed insaqsejtni jekk inkunx parteċipi fl-agreement. Mela. Għandik naqata' reżumeta ta' x'ġarax ma ġarax. Fi żmien it-tmeninijat kien hemm inti l-strikes tal-teachers. Dak iż-żmien inti għamlu strajk kbir it-teachers kienu u wara il-gvern kien iddeċjieda li jagħti l-arfien u lini
lill-Malta Union of Teachers. Biex ikunna xi ħadd li ma min jista' jinnegozja. So. U minn hemmhekk beda it-traġitt ta' negozjati li beda inti jaħdem il-Malta Union of Teachers. Kien punt fejn il-Malta Union of Teachers fil-fema tiegħek, għax ovvjament illum nifhem li ma taqbilx magħhom. Ma kien hemm punt fejn kienu effettivi, fejn kienu importanti, fejn ġabu kisbiet li bidlu spiex tal karriera tal-għallim. Kien hemm żviluppi importanti, kien hemm żbalji wkoll f'opinjoni tiegħi. Ma ena abdu fuq l-iżviluppi. X'kien xagħmel tajjeb l-MUT fil-passat. Fil-passat, anas spina kienet inti. Kienet inti l-ewwel union fil-1919. L-ewwel union f'Malta. F'Malta. L-istrajan tal-għallima. Ekku, għandek kienu ntaqgħu grupp ta' teachers il-Furjana u bażikament bdiet inti hemmhekk l-organizzazzjoni. Over the years kien hemm ħafna kisbiet differenti, jiġifieri meta taqgħod tara l-istorja ma tistax ovvjament tpinġi kollox ikra għax impossibbli huwa hija kieku tkun nuqqas minn ħadd tiegħi, jiġifieri nkun l-ikbar pastaż. Kien hemm kisbiet iva fil-passat. Identifikament ġiri meta kien hemm inti l-introduction tal-learning support educators, dak iż-żmien ġiri l-facilitators, meta kien hemm dak il-bżonn. Dak huwa xogħol MUT. Dak kien xogħol ifhem, żemmin xogħol il-gvern, xogħol li sar inti wkoll anke pressure minn il-ġenituri wkoll għax il-ġenituri rridu li dak it-tfal li għandhom diżabilità jkunu wkoll parti mill-kurrikulum jew mill-iskola in ġenerali għax dak iż-żmien kienu segregati. U dħalet ukoll is-sistema ta' inklużjoni. Għala volja l-inklużjoni kif suppost tkun hija l-bogħod ħafna mir-realtà li għandna llum. Kien hemm xi punt fejn kienet tajba l-inklużjoni u mbagħad forsi mar tal-sija. Fem, ħanejlek ħaġa, l-inklużjoni qed tfadlilna ħafna fejn imorru. Qatt ma konna tajjeb. Qatt ma konna tajjeb. It-textbook inclusion Malta ma jeżistix. Fimti ġifieri, dik hija problema li għandna. Imma iva kien hemm kisbiet oħrajn. Imma naħseb jiena dejjem kien hemm inti bilanċ bejn il-gvern differenti ma l-aspettattivi li kellhom it-teachers. Ġifieri l-Union ma kienx qed tirrappreżenta verament x'tixtiequ l-edukaturi. U allura sar build-up matul is-snin. Illi l-lum il-ġurnata huwa mhux irreparabbli ta' jista' jissewwa, ma kien hemm inti diversi punti li matul iż-żmien inġemgħu li meta tara inti unions oħrajn lokali marru ħafna ħjar minnha. Mela tlaqna għan-negozjati li. Issa ku għan-negozjati inti bażisna. X'inhi din l-logħba li kont. Il-logħba hija sempli. Il-logħba hija sempliċi, il-logħba hija li l-lum il-ġurnata, l-lum l-għam is-Sattini Union li hija hemm il-UPE. Bażikament aħna rridu nġibu il-50% u wieħed tal-maġġoranza ta' dak is-settur. Biex tkunu. Tistaw. Issa, jeżatti, jieġi għandik eżempju b'numru. Tik aċċessa biex tini aċċess biex jina nif-beneftem u n-negozja agreement. Ġi għandik naqal numri sempliċi biex inti tkun fimtu. Min immaġinaw li għandik inti 10,000 għallim. Edukatur, insomma. L-MUT in realtà anke jekk għandha 3,000 ruħ, per eżempju, xorta waħda għandha dak il-preġu li hija l-Union li għandha l-arfin u li ngħata lilha fi żmien it-tmeninijiet. Sewa. Ġi anke jekk għandha bil-Malti 10 minn nies. Biex inti keżempju estrem. X'għadha waħda hija dik il-persuna li ħadd innegozja, dik il-body li ħadd innegozja mal-gvern. Fil-kastana, differenti. Il-liġi nbidet madwar iż-żmien u allura jiena u sabi rridu nġibu il-50% tas-settur kollu. Ġiri aħna rridu mhux naqbżu l-MUT l-numri li aħna għamilna riċerka tagħna, ġiri għamilna l-riċerka tagħna u nafu li m'għandix il-tir 50% ċerti s-semi ġifieri mill-edukaturi kollha. Għaliex ikun hemm edukaturi li mhumiex marbuta ma' ebda union. Ekku, inti jekk toħodha bħala statistical average fl-Ewropa, u anke Malta forsi jista' anke ifittex naqra, anti għandek perċentwal minn settur between 15-18% li jingħad f'union. Wara 18% is-series diffiċli, aħseb wara 50%. Sawa.
sakka ma jkunx hemm sakka ma jkunx hemm xi katastrofi fis-settur, ovvjament wieħed inti ħajjiġġojnja. U allura dak il-ħamsin issa jekk anke jkun hemm inti katastrofi f'dak is-settur, dak ħajnqasmu bejn żewġ unions. Wara għandek perċentwali huma dak in-nies li qatt ma jitlu f'union. Għax ma jsibux ir-rilevanza li jitlu f'union u dik hija problema li propri l-uniti għaj l-MUTG għabeton kif il-settur edukattif illi l-lumġunata n-nies tilfu fiduċa fil-unions. Imma l-lum, naħseb aħna pala union, għat intuħum għafna nkoraġġament u għadin jaraw mut effettif kif għadin naħdmu, kemm sija pala strategija, kemm sija anke pala xogħol tagħna u allura qed jissieħbu b'numri kbar. Msin lek kuljum ma għandna hemm ġranet fejn aħna n-numri jisplodu mill-lejl għan-nar. Dakka x'ikun hemm xi avveniment fejn. Antik eżempju, oħra niftakar kont naħdem kien hemm iż-żmien tal-COVID taf inti panic station kull imkien. Fimt, u dak iż-żmien kont qegħdin ngħidu isma' l-gvern għan il-usma tittafża n-nies hemm barra u anke l-Knisja, afza n-nies hemm barra kemm għandek każijiet ta' tfal. Jew ta' edukaturi li għandhom il-COVID. Jew lanqas afza. U da ma kienx ma ridux joħorġu numri jew statistika jew hekk. U allura ħassi. Raġuni li kienet tukom? Ifhem naħseb ma tagħniex raġuni, naħseb inha raġuni kienet inti biex ma jħorqux panik. Jena nagħtuha fil-kuntest u hawnhekk anke tistagħmel anke naqtitik fact-checking reali ġieli live. Minn Marzu meta bdiet inti l-pandemija, sa Settembru li għadda. Sorry, sa Settembru tas-sena li għaddiet bil-każijiet attivi b'kollox, so kien hemm xi 3,000 ruħ xi ħaġa on those lines, 3,000. Minn Settembru sa frar meta nagħlqu mbagħad l-iskejjel, u ħriġna aħna għadna isma, that's it, you have to close the doors. U tmorru online. Tmorru online, dak spiċċajna viċin iżbata xill-elf jek nisej iżbalkas attiv b'kollox ġiri dak li fiqu, b'kollox. Iżbata xill-ġiri aħna bejna naraw numri li kienu ovvjament allarmanti, aħna kanna data ġejja fatti. Ma inti tnaħseb titqabbel mal-periodu, biex ta' dak il-periodu kien hemm. Biex ta' naħseb iktar importanti li konna fuq l-active cases milli cumulative. Eku, ma minti minn Marzu meta faqqat il-pandemija sa Ġunju l-iskejjel kienu magħluqin. Sewwa. Konna laqnihom totalment. Mbagħad f'Settembru reġgħu nfetħu. Bid-delej ta' 15, rajt, nfetħu f'Ottubru, più o meno, u għandek għadna nisma' għandna d-data li aħna għandna pala union li hija data ġejja. Minn affiljazzjoni li għandna inti qabel offer semmejna Teamsters, ġifieri l-Union ta' Jimmy Hoffa, trade unions ta' kbir, dak hemm trade union World Trade Union li aħna affiljati magħha, u dan jituna d-data u kellhom għandhom ċentru ta' research center. Jituna d-data u anke predictions. Ta' xinu għaddej x-mux għaddej. Raħna kanna vizjoni ċara ta' xinu għaddej f'Malta within the next 15 days. Konan kullu nafu. Jikam spike, jikam ovvjament predictive. U bejna naraw għan n-numri li għet jisparaw il-fuq. U konan ki protokolli kienet jintużaw tajjeb, ġir ma sax n-ħil-mertu minnek, ma xortu għadda l-fem għandek ċertu diffikultajiet. Imma konan din naraw dak il-trend. Imma dak iż-żmien, meta ngħidli kanna fuq n-numri tal-Union, meta ngħidli dan. Settembru kien xar impenjattif ħafna, Ottubru, Settembru kien impenjattif ħafna. U kollega mandi, dortu għattela fl-uffiċċju għattela, mux għet nara xo, mux għet nara il-fil, għatli isma, għatli inqsamt biex xogħol. Għatli taf kemm daħlu nies, għatli ħan iġbidlek naqra data. F'tem ta' ftit iżjed forsi minn 20 ġurnata nkalkulaw jisgħu viċin xahar kien hemm 600 ruħ li daħlu. Huma kollha entries ġodda. Ġifieri n-nies hemm barra jridu r-rappreżentazzjoni, jridu inti li xi ħadd ikun qiegħed jissalvagwardjhom il-ħin kollu. Ġifieri aħna tajna dik il-garanzija li jisma' li jgħidu l-awtoritajiet. Aħna nkunu lejali ta' magħkom u mhux nħallu dan il-pressjonijiet li hemm hemm barra. Għax ifhem il-Union mhijiex taq waxni. Din is-somma it-tfal
kif jiċċentraw. Fis-sens li inti qed tgħid li l-ewwel ħaġa li qed ħares huwa l-interessi tal-edukaturi. Mhux biss. It-tfal fl-equation kollha. Fl-equation kollha, anzi, jitlu ħafna tfal. Ħanik ħaġa, l-union hija vera tirrappreżenta l-edukaturi. Imma mill-aspett kollu meta fem ir-responsabilità li aħna għandna hija kbira. Ġieri meta nħorġu azzjoni, jaf fejn tlaqtu tfal. Dik hija r-realtà. Allora tibbova tolqot azzjoni bħal strike, bħal. Mhux strike biss, anki ċertu direttivi li wieħed joħroġ, li jiżen toħroġ. Ifhem, per eżempju bħalissa se qed tissemma anke fuq il-gazzetti lokali u hemm hija tal-perpetuity teachers. Bażikament inqabdu diversi il-pajjiż m'għandux biżejjed ta' edukaturi u hemm ċertu teachers li jalmu l-ethics. Sowa, li għalmu inti it-tfal li għamandom li batu bismieħ, li t-tfal li batu inti bil-vista. Hemm ukoll oħrajn li għandhom il-nurture groups, tal-music, tal-drama, hemm setturi, il-teachers li għamu Mater Day. Nakollha ttieħdu. Il-teachers li għamu Mater Day? Teachers li għamu Mater Day, ma dak it-tfal li għadin jtieħdu l-kura tal-cancer, tal-onkologija, per eżempju, kun għamu għamek fit-tul. Għandek teacher. L-istati prof dil-għallim. Dawn jtieħdu. Ġi t-tfal spiċċaw bxej. Eġri t-tfal li k-nostra. U per eżempju bħal dawn li jtajx li. Maħobux najdu għan barra, ma di r-realtà di dikija u il-departi. Ġifiri per eżempju jina jkoll it-tifel li jkoll problema ta' smieħ. Jkollu għallim li kun expert biex jtaħidlu. Jtantik eżempju anke il-Migrant Learners Unit. Migrant Learners Unit ġifiri għanna diversi barranin, tfal barranin aħna fil-pajis u fiskajal taħna u dan għetin jihdu servizz ta' Maltese as a foreign language. Ġifieri dan biex jitgħallmu jikkomunikaw biex nintegrawhom fis-soċjetà Maltija. Ġifieri nemmen ħafna l-integrazzjoni issa lum ġurnata. Forsi fil-passat konna xettiku fil-passat. Illum ġurnata. Kon xettiku minn xiex. Mill-integrazzjoni in ġenerali ta' ċertu barranin il-barranin f'Malta. So kelli naqra riservi. Ma żmien imbagħad ovvjament inbiddilt il-fema tiegħi għax kont forsi kont espost għal ċertu ħmerijiet li bejt nisma' llum il-ġurnata ftaħt taf inti orizzonti ġodda taf inti tiftaħ tisma'. Kien hemm parti minn ħajtek fej kont kontra l-idea tal-integrazzjoni. Ma kontx qed naraħħa li ma kontx nara li hemm kienet inti kien hemm mument fejn kont nara li ċertu aspetti ħajkunu diffiċli biex wieħed ikun integra ċertu barranin fil-lokal. X'aspetti kont tarhom problematiċi? Mifhem, pereżempju anke l-lingwa, l-kultura, għandek ħafna affarijiet li fhem li huma challenges kbar fim tal-meta jkun inti għandek xi ħadd li huwa ġej minn pajjiż barrani ġew Malta. Issa, fl-iskejjel tagħna għandna teachers li jgħallmu inti l-Malti għall-Malti għall-barranin. Ittieħdulhom ukoll dawn it-teachers li qed jgħallmu inti dan il-barranin. Ġiri hija żvantaġġ fuq il-poplu Malti kollu li erba' tim oħra ħajkollu inti cohort ta' nies barranin li llum ġewwa ifhem nista' ngħidu huma Maltin. Fim ta' x'qed jgħixu Malta. U trabbu anke bil-kultura Maltija. Imma dawn se jkunu kapaċi jkomunikaw bl-aħjar mod jew ħajbatu dan. L-ethics. Ethics huwa suġġett l-apparti minn reliġjon, ġifieri aħna għandna diversi tfal li ma jaħadnux il-reliġjon kattolika. Għandna Musulmani, għandna nies Hindu, għatej, minn kollox semmi, hemmhekk din. Kif inti toħodlu l-xismu? L-għallim tal-ethics. U dawn ittieħdu biex jagħmlu ma mbagħad fis-sens ta'. Dan ittieħdulhom biex iwadbuhom fi klassijiet fejn kien hemm inti nuqqas tal-edukatur peress li ħabba l-COVID biex inkun fier anke. Mal-gvern kellhom jiżdiedu iżjed klassijiet. X'aħam qabba distanza, sowa social distance fil klassi, il-klassi il-volum. Il-volum x'kien ta' kull klassi. X'inhi regola bħalissa tal-klassijiet? Għandek inti fil-primarja għandek 1.5 meters bħala distanza fest tu mhumiex ivvaċċinati, mbagħad għandek inti oħrajn li inti huma s-sekondarja ta' metru. Fimt? Ma l-kwistjoni kollha hija li it-tensjoni li tinħolhom meta toħloq direttiva hija kbira.
ġiri jinti l-anti għak li timminimanizza, jitnaqqas il-difficulta kem sija fuq it-tfal u anke fuq l-edukaturi. Mux dijem taħdem. It's a fine line. Ma xikonant titiħu deċizjonijiet li huma b'sin u dak huwa xogħol tiegħi. U fil-kasta, f'dal-kasta peripatetic teachers. Vera stram da l-isem peripatetic. Peripatetic ifisser inti li tbiddel minn skola l-oħra, xafat jek jgħamlu ma jbiddlu minn skola l-oħra. Mal fej patetic, patetic minn fej. Peripatetic. Ma patetic isin P-A-T-H, patetic. Il-skola għana s-sepp-pillion. Is-semmi jħorruġ bieħna. Ifem, huma specialized subjects, għan użawek, specialized subjects. Ifem, nan. Meta toħroġ b'deċiżjoni, inti tara, inti diversi edukaturi minnaħa l-oħra jifhem. John aħna jiena ċemplu li kuljum nies differenti, jiena llum tellimt ħafna kemm hija problema kbira fis-settur edukattiv u hija responsabilità tagħna bħala union li nindossi bin-nies tagħna. Il-nies li ċemplu b'mental health issues huma kbar. Edukaturi li huma on the verge of depression. Li din jaraw inti psikjatri, was spiċċaw anke jihdu medicina. Sforz xiex, ma xiex wassal għan biex sforz ta' negligenza ġeja mid-department, l-opinjoni tiegħi. Ma fil-sens, oġġettivament, fħajjithom, xinu ma tibdi, qed nassum li huma għax tkunu soġġetti għal ħafna. Għandik eżempju, għandik ġara ġon f'dan il-każ partikolari ta' dawn il-teachers. Immaġina inti bħala preżentatur, tippreżenta programm, ikun ġi jinnafik għandek direttur li qed immexxi l-programm, jgħidlek ismajlek inti millum għal-għada flok ta' ment il-show tiegħek. Titmur inti wara l-iskrivanija u tagħmel l-editing tal-programm. Inti xogħolok inbidel mill-lum għall-għada. Awtomatikament ħajjonlok inti resentment, għandek inti anzjetà, inti dak ix-xogħol tħobbu ħafna. Qed tmur għal xi ħaġa li forsi ilek ma tagħmel għal diversi snin, and you are scared that you won't perform in the right way. Right. U dik hija problema kbira. Li għandek responsabilità għax inti batwara dawn it-teachers daħi muru fi klassi di perform jew ma klassi mainstream, fej qabel kien jipperform jew fuq suġġett partikolari jew jalmu suġġett partikolari, dawn spiċċaw issa taħt l-iskutinju tal-ġenitur, li inti ġenitur u anke ġenitur, li jisma' dan fl-aħħar l-aħħar issa jgħid hemmhekk irid jara kif jagħmel biex iġib it-tfal tiegħi jgħaddu mill-eżamijiet tal-benchmark pereżempju. U daw qed ngħidu fil-primarja li għandna primarja l-primarja l-affari. Jiġifieri is-sistema efhem ħafna azzjonijiet. Imma li rid ngħidlek huwa efhem kif qatt inti għax mur naqal lura anke l-dak li inti qatt inti semmejt isma' ġej inti ftehim ġdid. Eżatt. Inti qatt ġej ftehim ġdid. Dan ftehim ġdid ifhem jinvolvi fejn aħna qed ikollna 50% u wieħed. 50% tal-edukaturi kollha. U allura huwa possibbli ma tinsamax possibbli l-affari. Fem. Ħadd ieħor kien jgħid kollox possibbli. Jiena ngħid illi hija jibsa' ħafna naslu. Tis ħaġa, aħna ftaħna l-bibien dan għam 2018. Meta ftaħna l-bibien dan għam biex biex anki n-nisa mbagħad ikunu jafu. Aħna kuna ftaħna kontra ġgant. Ġganti huwa l-MUT dak iż-żmien kienet kellha dik l-ora kbira. U aħna konna ġiri tnejn min-nies li bażikament tlieta seba' min-nies għax hekk biex tiftaħ union konna seba' min-nies. U da qalu li jisma' qalu li this is what we have to open it up ASAP għax in-nies hemm barra huma arrabjati. Jiena kont irriżenjajt mill-MUT mbagħad. U nkelli għażla jew nibqa' sejjer u nibqa' mur għal kif kont qabel fi klassi. Il-mix niftemu niġi naqan u minn kol ma tiġri madwari, ma stajġ għax kelli ħafna followers għet jisegħuna dak iż-żmien u pressjoni kbira minn ħataħħom, isma, għaw, dan abbandunawna, dawn daħqu bina. Għasajtek, hemm element ta' tradiment dan nħoss. Ħafna. U ħasajtek li inti kont parteċipi f'da tradiment li ħasajt li inti tradejthom? Le, ara, li kuku b'għajt iva, għax jina kelli. Ħafna followers li jiena kont qed immexxihom u kont qed nintihom dak li qed nisma' jiena bejt nisma' mingħand it-tmexxija ta' dak iż-żmien
isma' jkunna ftehim tal-ġen, tal-bliħ. Allora inti kont qed tirreklama għall-fatt li jkun reklama. Ħadd għal manna mis-sema tandi. Kont isni l-baħnana, kont qed nirreklama, jiena kont qed nafda fik li inti qed tinnegosjali b'mod tajjeb. Baħt ma tiġi nassi jo no. Taf x'ġara ma f'dawk in-negozjati biex kind of things fell apart. Ma nafx ġara fem, it is. Għat ma konfrontajt il-mejda. U inti ma, ġviri, inti kont esklus mil-mejda ta' negozjati ta' kizmin? Ta' kizmin, il-konsil għat ma jkun inklus fil-mejda ta' negozjati. Min jgħam, min ikun? Ikunu il-malti l-uffiċjali, ġviri il-president, il-viċi-president, senior vice president u segretarju ġenerali. U ma' erba. Marru jinnegozjaw huma, lack of experience, in my opinion, ma konux jafu it-tattiċi li jem bżon tintuża għal-negozjati. U dak ovvjament imbagħad ma tanti għandek noqas ta' esperjenza, il-gvern joħroġok il-big guns. Il-gvern ma jrid jitlef bl-ebda mod. U għandu l-aħjar nies. Jiena nemmena, għandu l-aħjar nies. Għandu l-aħjar nies biex jinnegozjaw? Għandu l-aħjar nies biex jinnegozjaw. Allura inti tkun kapaċi inti li titla dak il-level jew inkella tkun viċina dak il-level. Inkella ħadd mur lura. X'jagħmel negozjatur tajjeb? Negozjatur tajjeb naħseb jiena wieħed li jisma' in-nies tiegħu ewwel ħaġa. U jagħti dak li ovvjament in-nies tiegħu jridu jippruva jressqu viċin ħafna tal-mejda tan-negozjati, jisma' l-parti l-oħra xi trid tgħid trid ikun kompromiss bejn iż-żewġ naħat. Imma l-element ta' negozjati jibbażaw litteralment fuq fiduċa fiż-żewġ partijiet li kont qegħdin jinnegozjaw. Once li xi ħadd miż-żewġ partijiet jitlef il-fiduċa fl-ieħor, negotiations break. U esperjenzajta, dil-ġimgħa stess. Dol 15 insomma nista' ngħidu fejn in-negozjati mal-Dipartiment realizzajt jiena li fl-opinjoni tiegħi kienet inti kienu ma kinux sejrin bl-aħjar mod jew ħassejt, jiena ħassejt illi kien hemm kif tgħidha. Lob biklim li jiena ma nittolerax minn saħħa li ħadd jitnejjeg bija. Għax la ħajtnejjeg bija ħajtnejjeg bin-nies tiegħi. U jiena n-nies tiegħi naqbeż għalihom akkosta kollu ġi m'għandekx bladi ċans li ħadd missom ġifieri. No way. U naħseb dik li għamilna trajenti u kol għalija. Għax jafu li jenti zbukkatu ġalliet? Maġax ġalliet, le, tal-puntu fair. Nħossni fair, man-nis, li għandek raġun ħatijħedu, li għandek raġun mus-satijħedu, ġi mus-naqot nil-għablek bil klimin, mus-naqot nil-għedek għaffajt li mus-saġen dik. State and plain, jina għankun għattila man-nis. Aċċessibli l-ħingollu, jina mobile tiegħi ma jafx. Ġifieri, lejlu nhar, jiena jċemplu li nies ma sax ma wiġibx telefon. Jekk jien għandi xi ħadd li forsi tilef il-ġob fil-għaxija. Hija dedikazzjoni kbira u trid tkun hemmhekk on the line għall-ħin kollu għalihom. Ma nagħmilha bil-qalb kollha, ġifieri, sagrifikajt ħafna, ħafna sagrifikajt. Pereżempju? Naħseb l-ikbar li ultimate sacrifice kienet il-familja. Il-familja ġifieri. Kont miżewweġ ġifieri u issa. L-affajt ġivi s-faxxaw. Mi x-faxx? Faxxaw ħabba li jinti konda s-sett? Jista jikun li kienem element ħabba fekk. Ma s-sax nejt li kienet kompletament ħabba fekk. Ma nammen li kienem parti minna fejn waslet kiet parti mir-raġuni għalfejn kienem parti fejn s-faxxat. Ma x-faxx li ġifiri? U t-tammetti għajna u komi għal-nifsi ġifiri mish da sekk faxx li? Imma dedikazzjoni hija fehm jekk jiena kont ħalta xi ħaġa kosta kollox irid nagħmelha dej li fam il-familja mhux importanti u naf il-familja tiegħek hija xi ħaġa importanti sagra għalik. Hija importanti ħafna. Ma meta inti mbagħad ikollok dak il-piece kollu dak in-nies kollha warajk. Titgħod attent ħafna. U taf inti tbagħti wkoll. Ftem ta' 25 sena l-Sfinks u tibta tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanud daqstikka ġewwa l-fgura għal 40 passizzerija f'kull rokna tal-arċipelgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-Miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sfinks biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Ma, ġifieri, ma, inti qed titkellem li bħala union, kemm għandkom membri intom? Ma ngħidux kemm għandna membri.
membership aħna ifhem illum ġurnata jieku kellek tagħti numru qegħdin aħna viċini tat-telef ruħ. Għalfejn ma tutuhomx il-numri? Numri preċiż qatt ma tuh. U x'inhi raġuni għalija? Le ifhem mhux hija kif tgħidha. L-ħaġa qasib biex inkun naf jiena numri preċiż għax il-numri dejjem tilgħin. Sawa. Jew jaf inti kemm bil-jiġu fihom qost. Fimt? Il-numri preċiż biex nilek jiena isma 297. Il-fatt li ma tafx il-numri preċiż. Il-numri preċiż ma tuhx aħna ifhem anke għalfini ta' negozjati. Imma ifhem. Realistikament, għandin aħna 3,000 ruħ u għansibna anke biżnija 3,000 ruħ. Dan titqis ħaġa, dan titagħmilha meta ftaħna l-Union 2018, għandna bdejna b'zero members. Jiena differenti minn ma sħabi l-oħrajn tgħid unionisti kbar li għandna fil-pajjiż. Semmihom inti kellna Tony Zarb u llum għandna Josef Buġejja tal-Gen Workers Union, Josef Vella tal-UHM, Marco Bonici tal-MUT, Paolo Paċ tal-MUMN, dak kollha ma nies li wirtu union. Jiġri wirtu ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni, jiġri inti il-bażi qiegħda hemmhekk. Istituzzjoni iwritta. Meta tibni union mhi ġdid, it is no mean, it's not an easy task. Xinti, bina min zero, if it's certainty, zero financials, mandek xej. Lower membru, 45 euros bis. Tibda tibni, ftit. Dittara dik il 45 euros kif għata investija. Jikux fuq ad, fuq Facebook, jikux fuq, fimt ħagġek. U inti tibda tella. Imma inti fl-istess jimma ta' tibda l-bibjen tijak. Titkun l-istess, titkun għat t-kompeti bl-istess mod, jik mux aħjar pal-union li jinti jette kompeti maħħa. Mistax tiftaħ binqas, għalla volja l-ħorejla mit-sena. Kważi anke kunu għuali. Ma tistax kunu għuali. Diffiċ li li jena nkun għallim u jow nkun edukatu. U najt. Leħan, diffiċ li terba il-fiduċa union li la 3 snin. Jow ta' kontrastata ma' union li jlem. Mit-sena. Ma tistax inti, ma inti immaġna anki fuq sempliċi brands, immaġna inti zarbun, għandek zarbun ta' tali ditta li jilbsu Michael Jordan, ha, fimtu għandek zarbun għandu kif ħareġ issa, inti t-reklama ta' zarbun tgħidlu sma, dan aħjar minn ta' Michael Jordan, kifat beħħa. Fimt? U allura b'dak l-istess mod inti trid. U inti dil-ħaġa deċidejt tagħmilha ġifieri għax. Fil-fejn ma tijak inti tista' tmexxi union aħjar mill-MUT. Mhux jiena biss. Jiena parti mill-mekkaniżmu. Jiena fhem. Niddedika ħafna ħin preżenza għalija. M'għandi diversi nies li jgħinuni, jiġifieri diversi volontiera. Isma' intom għandkom 3,000 ċirka 3,000 edukaturi kemm huwa Malta. Edukaturi kinti toqt inti btal-istat kollox jizek għati kalkula inti għandik kważi ma 10,000 ruħ. Kważi ma 10,000 ruħ. Jiġri qed ngħidu għasfadilkom qegħdin ftit iktar minn nofs triq. Minti inti trid tikkalkula fuq tal-istat. Imma biex intom ikolkom il-jiet li tinnegozjaw. Jiġri intom bħalissa qed ikkompetu għal jiet biex tinnegozjaw minn flok l-MUT jew flimkien għal-MUT flok. Jena mis-sanna negozja ma' l-MUT. Għannika nirga fej. Mux għaxe paqqas il-liġi ma' Nena, jem juni zoħra, jem ftejim settoral, jem ftejimi. Ma' tistax tilħak ftejim, speċċa ta' jadun smena 3,000 ruħ. Jent għandek xi ħaġa aktar forsi, jew qas ma nafx. Minix nagħmlu kompromess, naqdu join forces. Ma ta' direkx minn moħħok li? Il-loba ċess ma t-intrebaħx inti bil-itnin juma jkunu checkmate. Iġviri għalik il-checkmate u li. Mux għalija biss, ma. Għawi, ma jgħak n-tkellem iġviri t-tajli f-moħħok. Għalik il-checkmate u li il-UPE tiħu post l-MUT. Mux li l-UPE. Iġib għall-argument jinnaf dawt flimkien ma l-MUT jew li l-għalli ma l-edukaturi kollhom din iż-żieda ta' 28%. Ara. Għalik huwa l-imwa l-iktar għan importanti. L-għan importanti huwa li aħna nieħdu l-ftehim settorali u l-għalli kalfejn.
Meta inti għandek inti dan inti anki l-gvern inti tifhem settorali jiġifieri intom tkunu dawk li qed tinnegozjaw. Inti anki l-gvern, il-gvern mhux jaqbad jiddeċiedi lek isma' aħna din viċin ta' inti 48% jien 50. Aħna gvernaw flimkien. Għalfejn għax inti għandhom żewġ ideoloġijiet differenti. Fimt, jew suppost għandhom, ħajtu bekkux. Spiċċaw kważi kważi ibidlu, fimt. Imma insomma, l-UP għandha filosofija differenti mill-MUD. Ħafna, ġiri, trade union, l-element ta' trade union li taqbeż għal-eduka għal-ħaddim, hemmhekk qiegħed komuni għaż-żewġ naħat. Imma mbagħad għandek filosofija oħrajn, fimt li l-UP tammen ħafna illi taħdem mal-grassroots. Grassroots huma dawk in-nies li għadin fil-klassi, ġifieri aħna nikkaverjaw aħna l-kindergarten, l-LSEs, it-teachers, l-heads of department li għandhom ukoll lessons fil-klassi, u tnefqu semmek, mbagħad għandna ovvjament il-lecturers tal-università, jew tal-MCAST, ma qed nitkellmu fuq l-iskejjel tal-istat norma il-mainstream skuż li forsi dak li jkun jassoċi. L-MUT għandha ukoll fi ħdana l-assistant heads. Il-management biex niftehmu. Sawa. Il-heads of schools, il-educational officers, u għandek, fim tiġiri, kif tista, meta inti kollok inti konflitt bejn teacher u bejn l-amministrazzjoni, kif se taqbeż għalihom it-tnejn li huma jekk inti qed tirrappreżentahom it-tnejn? Jiena għadik ma nistax ma għandix diffikultà għax jiena ma nirrappreżentahomx. L-amministrazzjoni ma nirrappreżentahomx. Jiġri huwa dak li jiddistingwina. Dak li jiddistingwikom mhux iktar minn hekk, eżatt, għax inti ħassam ideoloġija, ideoloġija ġemgħat tkun ħafna iktar. L-ideoloġija wkoll l-ideoloġija wkoll anke l-mod ta' ħsieb bejnietna kif aħna nisimgħu dak li jkun. Inwasslu anke l-konsultazzjoni. Beh, għandik eżempju. Union oħrajn aħna nitkellmu ma' ħafna unions oħrajn għandi, eżempju għandi union li nitkellmu aħna magħha mis-Somalja. Dan is-Somalja ġieri mhux pajjiż għaliex Ewropew, ma ħadna se anarkija fil-fatt is-Somalja. Ma Scotland Party. Ma dan inti huma ta' construction workers basikament. Ma meta kien ftehim sottorali x'jagħmlu? Jagħmlu dokument, fimt, jiftehmu ma' żewġ partijiet mela isma' wasalna l-aħħar draft. Qabel ma jiena noħodlok bidejk li inti l-gvern, pereżempju, jiena immur għand il-membri tiegħi b'dak id-dokument. Dan jiġri s-Somalja, ħsab wara Malta. Malta tkun ġrat ma' kull union, imma Alla jbierek l-aħħar ftehim li jiena kont se nirremetti meta rajtu. Ġrid tiqisu dal-moment fl-istorja tal-MUT. Kien l-artrediment ta' se. Kien l-artrediment. U qed jiġru diversi avvenimenti li fl-opinjoni tiegħi u ma' tradimenti oħrajn. U l-MUT ma' kif jirribattija dil-ħaġa? Fis-sens. Ma fem. X'inhi d-difiża tagħhom? Difiża tagħhom jew I don't know, how do they debunk what you're saying? Fem, ħanilek ħaġa, jiena naħseb jiena they don't mention anything, to be honest. Ġiri ma mhux jgħidu le mhux vera, mhux vera, mhux vera, qatt ma tkummentaw. Naħseb jiena r-riżultat huwa fir-realtà dak li qed jiġri madwarna, ġieri l-mhu ġurnata għandek sistema edukattiva li qed tikrolla, għandek inti nuqqas ta' teachers fi suppost dak il ftehim. Tant kemm kien tajjeb bħala żieda fil-paga u hekk. Suppost fajna l-università kollha edukaturi mhux qed joħorġu inti ftit li xejn. Fimt nies. Qed jonqsu l-edukaturi? In-nies għandek inti. Ċekja waħda hemm xi ħaġa in terms of trend ġu. Inti qed tiktraħħa inti across Europe u anke madwar l-Ewropa jew id-dinja, l-edukaturi iva qed jonqsu. Meta inti tarħħa lokalment, għallaj birek aħna Malta fi għanna statistika li fl-opinjoni tiegħi hija inkorretta ma' dak li tiġri inti barra. Ġifi qed jitlu iktar trend qed tmur il fuq. Għax inti għandek, inti għax aħna professjoni kissirnija biex nisawa. Aħna jekk trid, jekk inti għandek jekk għandek low levels, low levels, tispiċċa teacher. Fimt, tista' tmur tgħallem. Għax inti hemm kategorija li nistajna taħt klawżola distorted ħafna nista' ndaħlek biex tgħallem inti ċertu suġġetti. Fimt? U allura nimla l-vojt bin-nies li m'għandhomx il-pedagoġija. Issa jien dawk in-nies nagħmilhom ħafna. Tgħidli għal fejn dak inti daħlu għall-vokazzjoni llum ġurnata dawn fil-katana nsejħulhom aħna supply teachers. Supply teachers hemm minnhom li mhux biss.
blue levels way levels tax jint meċin kun ħażin skorret, hemm minnhom għandhom il-masters u għandhom il-PhDs. M'għandhomx inti l-pedagogija li huwa kors bażikament li jgħallmek kif tgħallem. Għax m'għandhomx dak, inti huma diskriminati biex niftehmu, allura ma jgħidhomx l-istess paga. Fimt, m'għandhomx il-ħismu l-allowances u dal-affarijiet kollha. Ma dawn in-nies dejjem ħallejnihom hemmhekk ma tajnihomx it-training biex jiġu mqar impar parħat ieħor. Dak kien hemm inġustizzji kbar jiena. So, imma ġifieri iż-żgħażagħ Maltin. Iż-żgħażagħ. Meta qed ifittxu karriera, qed iħarsu lejn isiru għalliema. Inti jidħollok inti ġemment inti BA subjects, fimt jew hekk l-università, mbagħad jieħodlok forsi MTL li hum ġiel Masters in Teaching and Learning. Imma mbagħad along the line bejn jitħajjar li jimullek settur ieħor, totalment barra mill-edukazzjoni. Jew inkella meta jitħolla l-edukazzjoni li ħaġa dak il-kohort jinqasam bejn tliet setturi l-knisja, il-privat u tal-istat, along the way jitilqu diversi nies minħabba reform, fatigue, ġifieri tant kemm hemm reformi waħda wara l-oħra, waħda wara l-oħra li inti. Ħaġa fem dik il-perċezzjoni li hemm minn barra li jisma' għandek dik is-sajfa tistrieħ u tkun relaxed u cocktail u hekk dak hija dik insija, ġifieri it's a few days and that's it. Is-sajf huwa preparation work bil reformi li saru. Allura minn ġurnata nisi tilqul. Però naħseb tnejli aħna underpaid, So bad żewġ trends interessanti. Għax inti għandek waħda li jiena nħoss li mhux l-għaliema biss u Malta u m'under paid, ġifieri naħseb ħafna mill-frontliners, l-infermiera, l-pulizija, l-iktar nies li huma speċi vitali u kruċjali għas-soċjetà. L-infermiera ma naqbilx miegħek, l-infermiera għandhom pakkett ħafna finanzjarju. Jiena nemmen l-infermiera li huma fuq l-istess kategorija fiż-żens bħala kwalifika, l-istess bħala edukatur, Innexxielhom bħala union u hawnhekk ninżalhom il-kappell, ġifieri, l-MU MN naħseb jiena waħda mill-iżjed unions voċiferi wkoll taħt anke din it-tmexxija li hemm bħalissa u anke taħt anke jiena tkellimt għandi ħbib tiegħi infermiera u niftakar fis-żmien tal-COVID meta konna kulħadd ħareġ barra ċab u hekk biex ta' kienu jibgħatu li hemm madonni mhux aħjar tuna l-collective. Huma kienu jsemmu li kienu jilhom jinnegozjaw collective agreement dawk xi 10 snin li ma tawhomx. Dependi skont is-settur efhem m'iniex intis fuq is-settur fuq tal-infermiera. Naf illi l-edukaturi jħobbu iqablu l-infushom ara l-oħrajn x'ġabu. Which shows. U meta tqis l-oħrajn ħossuhom li għadhom fil-miżerja, ġifieri daw mhux l-aspirazzjonijiet ma jinstamawx li huma. Hemm forsi pajjiżi oħrajn, sistemi oħrajn li nistgħu nħarsu lejhom fejn tħoss li l-edukatur huwa preġjat bil-mod li naħseb tnejri aħna inti bla dubju jiena wkoll. Bina l-esperienza edukativa ma nax kienet tajba. Naħseb li jiena nħoss pereżempju jiena edukatur qabli tajjeb, però l-inċentiv biex jiena nidħol edukatur tant hija fqira li speċi ta' ma nidħolx għaliha, speċi ta' marajt kien hemm momenti li fajti fejn kont ħafna iktar vokazzjonali u kont nagħmel ħafna affarijiet, però l-inċentiv mhux qiegħed hemm. Hemm paj per eżempju nisma' jitkellmu fuq il-Finlandja pereżempju, isa xi xangrilla tal. Ifhem għandi ħaġa, meta jsemmu l-Finlandja, naħseb jiena iżjed fuq l-sistema edukattiva ta' kif toopera it-tagħlim, il-pedagoġija, dak it-tip. Mhux il-kundizzjoni. Mhux il-kundizzjonijiet, il-kundizzjoni madwar l-Ewropa huma Fem, pjuttost taħjar minn ta' Malta, għajndu għek, fem, il-pagi għal volja l-gvern jgħid li għawma skont statistika li għuma jgħidu li għanna pala pagi għahni ġedin meħzina. Jena, fem. Fem, għal-dinja għolla sejra l-ħarġ viri jista' jkun li. Ekku, jista' jkun jitfand għandhom punt. Nemmen li, fem, ma nistax. Ma statement bira d-dinja kolla sejra l-ħara. Imma mħafna elementi ta'. Ma nistax nqablu l-għamu fusna ma pajizi għarajn. Dina nemmen li jekk inti tkun brillajt, inti ma tqabbiex li l-għak nifsek maħat iħor pala podcaster, ma tħajt isma xina nħuħna għal da.
you want to be your own market. You want to build your own niche, if it's the case. Okay? Yeah. And you want to make something that is jina uniku, musa tara il-ċikku għat jammel inti podcast l-Amerika u għidħi t-tillallu eżatti pal-taġon dan differenti, totalment. Għalfi ma saċin kunu differenti għana pal-pajis. Li għanna jinkonna kondizjoni tajbin, tanis, li natteraw laħjar edukaturi. Ftakar, inti ftakar ħaġa, l-edukaturu għal-bazi ta' kull professjoni. U ta' ċittadini, ġifiri, jina anka di l-idea li netħattu fuq l-edukatur bħala biss il- l-springboard għal-karriera, jinaħseb, jina tifla nħallija mal-allima taħħa. Għal-izzizzija. Sabasijat kol-jum, ġiviri, di mux tal-liet t-forma li l-anfisa bħala, speċa, mill-lat akademiku, manka l-karattru taħħa, l-inġiba taħħa, il-kontrat soċjali taħħa, l-ideja taħħa ta' jinaħf, d-dmir ċiviku taħħa, biexta. Għalija daw xismu u fl-aħħar mill-aħħar biex ta' jiena jinteressa inti forsi jinteressak ovvjament iktar mill-għalliema, jiena jinteressani iktar mit-tfal. Happy teacher, happy student fl-aħħar mill-aħħar. U anka forsi jekk l-inċentif ikun ikbar biex ta' dak li jkun jagħmel naqra iktar kuraġġ, forsi jitlu naqra iktar nies li huma. Jiena nemmen ħaġa ta' mhux il-paga. Il-kondizjoni tax-xogħol ħajamlu teacher aqwa milli huwa, għax it-teacher ġat jagħti nassikurak. Hands on heart tanejdilek ta' ġifieri li teachers qegħdin jagħtu the best of their ability. Ovvjament bħal kull settur, ħassib inti forsi min jonqos jew hekk kollha. Kif għandek inti tobba li huma skrapan, ħassib inti tobba li huma tajbin. Però m'hemmx element hekk ta' demotivation. Iwa demotivation qed hemmhekk meta inti għandek inti hemm sistema li ma tinċentivakx biex inti tkom. Ma mbux għabba l-flus, dik ukoll importanti, għax inti take home pay importanti, fejmt faħam laħan inti tittajx il-familja. Imma inti nasib l-inċentif, l-ikbar inċentif huwa li isma inti biċċallim. Li inti biċċallim li inti isma dak li inti tipuva twassal, mux għandik dan is-sillabu ħi titwaslu bil-fors. U għallura dak il-kreativita u għak, iwa, it is always being impeded taf inti mill-entitajiet differenti biex faħħar mill-axħar jimminimizzaw dak li inti tista taħti fl-axħar għaddi biex survivability. Biex għatu naqra kontest ta' dik taħdida, għawek għaw miktub li leverage salary tal-liem f'Malta hija ta' 22,703 fil-waqt li tal-bqija tal-Ewropea 25,760. Ġri, hemm qabża ovvjament u mbagħad trid tikkalkula fatturi oħrajn biex il-cost of living bħala cost of living qegħdin huwa ħafna għoli meta tkumpara ma' pajjiżi barani. Ġifieri qegħdin we are verging on. Ekku. L-ewwel tkellem fuq reform fatigue. Jiena nħoss li s-sistema edukattiv għandu bżonn ħafna iktar reforma. Jisom iż-żewġ tiegħek jikkontrastaw, ġifieri jiena fil-fema tiegħi hemm bżonn ħafna iktar. Irid isir reforma. Kif issir ir-reforma u kemm hija frekwenti r-reforma. Inti taħseb li jrid ikun hemm tipo one fell swoop fej mhux darba kull tliet xhur ħanamlu ħanbidlu. Jiddependi skont l-istat tiegħek, ir-riforma li timmaġina inti. B'xini, x'inhu maħtiġijiet tas-settur edukattiv għal Graham Sansone? Is-settur edukattiv naħseb jiena ġenerali jrid ikun. Għanibdu għana ma x'hemm għandek ħafna aspetti, dik taqbad inti fuq l-istruttura. Mela. Għandek il-bini kollu li għandna, ġifiri mhumiex attrezzati għal ċertu talim li għandna bżonn. Ġifiri inti meta inti l-equipment, l-infrastruttura li aħna għandna ma tippermettix biex jitwaħlu ċertu equipment. Naqas għandek il-Wi-Fi naqas llum kelli nies iċemplu li l-Wi-Fi ma jaqbadx u hekk ġifieri kif tista' tgħallem illum fid-dinja tal-lum. Ma daw kollha fl-aħħar l-aħħar they would end up taf inti being able to give a teacher the right equipment biex inti jista' jwassal il-messaġġ tiegħu. L-edukatur erba' jiem oħra jrid illi jkun kapaċi u hemmhekk u ġadin hemmhekk jiġifieri aħna li s-sistema edukattiva tkun kapaċi twassal it-tfal għall-avolja għandek inti abiltajiet differenti tilħaq kull abilta li għandek fil-klassi. Bħalissa qed jitħallu nies il-bravi
l-ura, unnis il-batuti, għadini u koll jitħallu l-ura. Ġviri, jisu badna il-kappa ta' n-nofs, fimt, għetnejnu l-iglom, jimdak minu ma' l-gifted students għetnħallu għom għall-art, ġviri mannix. U l-evidenza l-dali għettajt? Ifhem, l-evidenza hija minn nies li qed jiddejqu mis-sistema edukattiva, jiena nemmen ukoll dawk dan il-dawn. Statistikament. Mela, kif it-tfal kif qed imorru idea ngħid l-eżamijiet ta' jiġifieri għax. Meta tara inti l-eżamijiet li jsiru internazzjonalment anke f'Malta, il-Pearls u jiġifieri dan huma eżamijiet aħna l-Malta, il-Malta it's scoring always at the very low, jiġifieri. U minn dejjem kien hemm di trend. Ifhem naħseb jina m'inhiex ċert fuq il-passat sowa, ma naħseb dell-aħħar naħseb jina kemm niftakar jiena. X'huma daw il-Pearls? Pearls, jiġifieri PIRS. Kien hemm inti the last 4 or 5 years żgur kien hemm inti marki baxxi fejn ma wasalniex biex nilqgħu l-average Ewropew. U bħala literacy Malta kif qegħdin? Ġri hemm evidenza li akademikament sejrin lura. Jiena interessawni għaffar bħal jien naf għanna ħsieb kritiku l-interizmu tal-medja tipo idea bħal nafna l-mindfulness l-iskola. Għandkom dawlanijiet intom. Żgur li huma importanti, speċjalment inti critical thinking. Infatti, meta konna din titkellmu l-ħarba, semmejt li kan kħan ħafna affett fuq il-marketing u hekk li kelli da. U naħseb waħda mill-affett li il-Malti mhux kapaċi jagħmel jew anqas qed ibati ħafna u ħsieb kritiku. Ġuri dak li qed ibellalu il-medja, qed ibellalu dak l-isponsor li jara li fimt li huwa l-aħjar pizza jinnaf fil-belt il-politikant li huwa jbeħlu r-ros bil-labra. Aħna m'aniex kapaċi nikkritikaw bl-aħjar mod. M'aniex kapaċi ngħidu isma'. Dak qed jgħidek. Ma vera jista jagħmelek fimt ġiri u possibbli ta' skrutinju. M'aniex le. M'aniex mhux qegħdin insaqsu lil nafusna. Dik hija problema kbira li tiġri hu. Allura għandek inti sistema edukattiva li qed taħdem biss akademikament biex inġibu l-imbirkin u levels u da. Fimt, imma fatt mhux kapaċi nkunu kritikajna lil nafusna u s-sistema. Ġala darban di lilek u d-dimi, għandi naqa ta' kwestjoni personali sawe, għandi t-tifel, mur ġob skola, insomma, tal-istat, u sa' sejtu xie għamil fil-break, insomma, laħar darba, konet netħattu, għalli ġili pinġi, t-tifel tijaw, t-pinġi l-mapep, għandu dal-passatemp, ek naqa stramp, jgħat jgħamil Alternative History of Europe, ġvi dak jgħabadlek, per esempio, kieku fl-1898 il-Franco-Prussian War intrebħet mill-Franċiżi, x'kienet tkun il-konsekwenza, u jasallek sallum il-ġurnata, u jerġaj għattalek l-Europa, speċi mod differenti. So, digressjoni. Għalli, speċi ħafna mill-ħin għattaw bil-qeda. Tasob bil-qeda jen, il-break, nifsaħar fil-break, unna għal-tiet ma nafxin. Kollu patches, għanna l-blazer daħna, kull ħattar għan xraba. Għalli, xej minn daħ, xej minn daħ, jisdegħu. Għalli, ma nistawx nilabu, kif jisdegħu, kif jisviri. L-idea assurda li it-tfal ma jistawx nilabu, hija speċa t-tmur kontra, speċa hija. Misnomer, it's just incongruent, too incongruent tot. Battu l-għada fil-ħodu, flok marbel van soqtu jien għall-iskola. Wasalt hemmhekk, u rrid inkellem l-sur Mas, sur Mas tagħtlu. Għatlu spiex ta' għalfejn tfal mhux qed jilgħabu. Għalli għax għandna direttiva tal- mid-departiment tal-edukazzjoni u mid-departiment tal-saħħa li it-tfal ma jistawx jagħmlu attivitajiet fiziċi. Għatlu strambo ġifieri għaw bħalissa tfal għaw it-tfal kollha ta' Malta ma jistgħux ismu. L-għonet hija infurjanti u mbagħad iktar meta tara pereżempju għandna n-nies paċevil, eċetera, eċetera. Biex taħku dawet iċ-ċerbru t-tfal tiegħi ma jistgħux jilagħbu, bdejt nitlef naqra r-raġuni hemmhekk.
Aktar minn hekk imbagħad, biex tagħlaqha s-tifel tiegħi noħorġu morru l-ban li jilgħab il-futbol ma' klab, kollu l-lob, ġifieri jiċċaqra s-tifel tiegħi għad xi livell ta' atletiċiżmu f'ħajtu għandu. Bdejt naħseb daw it-tfal. Daw it-tfal li ma jkollhomx daw l-affarijiet wara l-iskola x'il-ġenituri jinnafju. Innafju x'kun jaħdmu ħafna u ma jkollhomx interess biex ta' di vera direttiva diskriminatorja, għax daj jistajaf, u għanzi mux jistajaf, perswas li jazistu tfal li jmurru minn bil-qeda fil-klassi, għal-bil-qeda fil-break, għal-bil-qeda jamlu l-hawn, għal-bil-qeda jamlu l-playstation, jimteddu jordu bil-qeda fil-fand, ura bil-qeda fil-sodda. Timmaġna xet jġrilom dawġi zemom. Mbagħad noqogħdu ngergru għax it-tfal dejjem fuq it-tablet, it-tfal dejjem m'għandhomx interess u plus li aħna fost l-iktar nazzjon obes tad-dinja, partikolarment fejn jiġu it-tfal. Dan id-disservizz lejn it-tfal tagħna il-UP biex tagħmel minnu. Din hija xi ħaġa li il-union mandiċ s-saċ, mux mandiċ s-saxħa, mbix tamela, għaxi jgħad deskrizzjoni ta' superintendent għal-tas-saxħa. Basikament, settembru li għaddaħreġ da' dokument li kien inti mamul bejn il-Ministeru ta' Edukazzjoni u anke superintendent għal-tas-saxħa, fejn qabdu ċertu regolamenti skont, ovvjament biex jarawna għara biex ma tinferiċċ anki il-varjanti ġitu għek, basikament għamlu ċertu regolamenti biex jiprofaw jimenimizzaw il-firxa. U għadda minnom jgħadin li għattajt inti, ġifiri Iva. Jina oċċena ma? Nasib jina, nasib il-soluzzjoni hija hemm xi gazzetta partikolari kollha Ask Charmaine. Sa t-tiktep naħafuwa. Ma għamlu x-reklami l-kompetituri. Xana Herman. Bada għbihad, taqtamin, ija, ma nafx kif memx lawix taħfuwa, special ġenituri ma jinteressom. Jina għala, the holistic approach, ija, ija disastro palissa, uġifiri, għanda l-axar sentejn, rajna, diversi, għandik il-sujġetti partikolari, tal-arti, dan li semmejna qabel, għandik il-lob, l-outings, ma dikx outings ta', ġinti ma tistax. Palissa ma ta' outings ma jamlu? Issa ġi tisamel fieldwork imma l-iskejjel kolla din jippruvaw ma jħallux it-teachers jamluhom. Fimtex, isma, it-istu riski tipu. Sewa, mbagħad kien hemm l-għalġi tellgħu l-istatistika approximately 40% of school children in Malta were overweight or obese fl-2019. Ma nistax nimmaġna li dik l-istatistika migliorat forsi għandek xi waħda nhar iktar reċenti wara l-COVID. Partikolarment għax anke mbagħad l-isports organizzat, speċjal kien l-lenta, meta kien wara l-futbol kien jitfgħu, speċjal kien pjuttost timidu training u kulħadd speċjal ambjent minn xurxin. Però mbagħad kien hemm it-tieni parti tad-diskurs ta' speċjal jiġi kont daħħalta f'moħħi li b'xi mod dil-ostja direttiva ħanara kif ħantajru għalhemm. Diġà jum ilu insertajt li l-lumandi li qudiem speċjal tajb nitkellmu pubblikament. U mbagħad għatlu ma issa mbagħad bdejt nipprova nagħti titwil għall-bit ħajjena, biex hemm waraj hekk biex ta' hu beda jenduna, kellet awkward hekk, mbagħad għatlu nsara l-bit għal ma sarx indaħlek fl-iskola. Ma importax. Ġinti bqajt barra mal-iskola. Fil-fezzat fuq l-adba x'kien hemm ix-xita, eżatt fuq l-adba. Ej, anzi ma daħlek. Jina palek tankun tal-istess. X'inhu? Jina palek. Ġej ma jdaħħalnix iskola. Li rajt taf tas-surda x'biex hemm missieru tajjeb inkunna fit-tifel tiegħi. Ħsab wara aħna bħala union. Dik hija waħda mid-drittijiet fundamentali tagħna li qed tiġi miksura kuljum. Li jenna għandi nies hemm ġew li narrid nara biex nara anke ħabba health and safety u hekk u il-gvern qed jipprova jiċċaħħad il-union milli tagħmel aċċess fis-skejjel b'mod liberu. L-istess kif għandna tal-ħabs, il-ħabs kif ġara dal-aħħar ma ħadd marridu ħadd imur inti jiffilmja u aħna marridu l-istess ħaġa. Min jaf x'inhu għaddej, ma nifal fejn marridu nix. Daw il-restrictions. Dal-despotiżmu dan nies li jkollhom. Imma ħadd joħroq għalluha ġifieri ta'. Ħadd joħroq min jaqbellhom. Mhux hekk, diskriminatorja ħafna. Dawk xi żewġ digressjoni ora. Però mbagħad għatlu spiex ta' bdejt naraha bejwet jieħor mill-bitħa id-daqs tagħha u hekk u mbagħad
biex nkun sinċir, batħal fuq Google Earth biex naras bħena jieta u bħala bitħa għedem, bħala bitħa fija bħi u jietu jihur daħsik. U għallis biex naħad, mekk ikun jem 150 tifelu tifla, at a time. Għatlu ma jistajku, li ikun jem biex ta' la' d-divertiva tiġi rizolta narmuwa. Jistajku li għat organizzaw jinaf, per eżempju, football club, jow league tal-futbol ma' xtiftakarax di skola, per eżempju, house colors, u ixtaj, jinn niftakarax traġedja kienet kum meta ma kienx ikun hemm il-football league. Ixtaj, għanna x-sebbejn ballun tal-futbol, kuħat jixxutija l-ballun ta' kulħat il-loba vera ma tux bazz ta' U dil-bita kienet ħafna iżgħar minn ta' Stella Maris. Għatlu ħat tibdew torganizzaw, għalli. Ek, isu inġibet, isni jett n-offendiħet, fem, għalli, isma, għalli jena skont, bxi kolli, skont l-għallima, li kolli, li kunu speċa jistaw fil-break, u ek, u bat għatlu speċa frejtlu għatlu sma għatlu għax ma jorganizzaw x-tfal bejni jtom daw speċa jtom training biex joħol u struttura u fixtures, għalli dik provajnija ma rnexxiex. Moħħet najdu spiex ta' ma tipo proof of concept rari jaħdem spiex l-ewwel trid tara għalfejn ma ħadem xi mbagħad minn hemmhekk it-tej. Diġà imma din l-apprensjoni li kellu għall-idea li jidaħħal għall-liema forsi fil-break biex jorganizzaw naf lig tal-futbol hekk. Minn fejn ġejja? Ġejja minn unions bħalkom li tgħidulu isma' l-għallim. Min għawsaw fil-break t-missu l-għawsaw. Ta' muxek, ta' muxek. Lele, ġviri l-juni ma t-tħoġ dal affajt fizzens. Anzi, għana rridu, għam t-iċezu koli vinta u jam l-offert tal-ħagġa biġviri fil-break. So, għak, jittipendi mill-skola, jittipendi għafna l-affajt. Ma jina nejillek il-li dak li jinti għatli. Jider li jemċar il-li hemm istruzzjonijiet ġejjin minn ta' fuq li huma mid-dipartiment li mhumiex iħallu dak il-persuna ovvjament jaħdem bl-aħjar mod u maniera kif jixtiequ jew forsi kif jixtiequ anke l-għalliema fl-iskola. Ġina perswas li l-għalliema jippreferu li t-tfal jilagħbu jieħdu pjaċir milli dawn ikunu din hemmhekk frustrati ġodha sieħab il-qiegħda, perswas. Kif se nagħmlu allura? Don naraw naqra. Inkelmux naqra l-diversi nis li jiformulaw din il-kawlata li. Jien li f'tinfurjani li n-għadu namlu ħafna minn daw l-statements ta' kemm importanti l-sport u ħnibdew narmu l-arti fl-iskejjel. Kollox ngħidu daw l-affarijiet kollha, bat fil-prattika. Għax il-marketing ifadna qabel, il-marketing huwa tal-ġen. Il-marketing huwa sabi ħafna, meta inti għandek awalek għandna bżonn insaħħu sistema edukattiva biex ikonna ħsieb kritiku. Għalfejn tibgħod bella li inti pereżempju tgħid li aħna ma nixħofor fit-toroq tagħna u għandna kollimkien tal-ġen, fimt meta mbagħad is-suq illum illum ma tixxita tkoħħat merre. L-istess ħaġa tikonna il-critical thinking biex ngħidu isma' sitwazzjoni bħal din fejn inti tipprova jgħid li l-isma kollox huwa tajb u aħna qed nippruvaw naqsu l-obeżità. Fint inkunu kapaċi ngħidu isma' jiena fiskola fejn word tfal tiegħi hemm attivitajiet fiżiċi, ma ftiegħi biss, fil-bubble tiegħi biss, jien nippruva nara wkoll ħadd ieħor x'inhu għaddej. Ġermanament biex ta' id-dejja nijek għal-tfal li mux tkollhom attività fiżika. U kważi distopjana to the point of Orwellianism li ngħidu kemm jinteressana li jkunu ħambatu bħala soċjetà. Meta inti għandek soċjetà fejn inti it-tfal mhux qegħdin jilagħbu u ħajqgħod jilagħbu waħedhom, kif ħajrifletti erba' sena oħra meta jispiċċaw is-sekondarja? Sejkollok, ħajkollok ġenerazzjoni fejn inti dawn ta' nies li ma jintegrawx ġa. Għadin biex nkellmu xulxin u tu mwara t-tabletti. Eżad, ġan. Għadin komplezz id-dinja ġifiri. Jek nista n-telefkom naqra. €5. Kull kelma. Sibt il-Guidelines for Educational Settings September 2021. So. Taħt sport activities għaw li hu importanti li t-tfal jibqaw jihdu żemm f'attivitajiet ta' sports. Kemm mod formali fil-lessons tal-PE u anki attivitajiet oħrajn. Mbagħad hemm xi guidelines tipo li jridu jibqgħu mal-cluster u mal-klassi li jridu jużaw. Dixini di d-direttiva li dan huwa l-protokoll, eżatt. Ma qed jgħid hawnhekk li jistgħu allura. X'ħidha gidibli. So
Pero jieħa nerġa' għandna nqum fil-ħamsa u nos ta' fil-għodwiġin nkellem il-dalf. Għabat il-protokoll, s-sa namilla kopja tiju. Jek joġbok, jgħamilla kopja, għabat un għandu, tammallu page. Mela, isma. Page 18 out of 36. Għazat, page 18. No, għanzi, hu page 18 bessu. Għalifi, this is so gonna fucking happen, għaj kol kom update l-episodju li jmess. Mela, la darba dik ma solvenix, ħana dwa l-parti, naqra iktar. Mux għax dakin għandu formali, ma forsi naqri ktar leġera, so għu ta' taħdita tagħna. Aħna ndula fil-qosor għax fuck man, vera ma ġobniex da l-isem qatt ma sebnin naqde fil-bidu kienet quick fire fil-qosor, I don't like fucking either them. U tajdu like, huma Sanja li huma li jġibu l-partija miġjuba minnhom. Sanja hija spa li l-inħawet għandna x-xar hekk qiegħda. Għandi bżonn. Bro, ta' vjera, għalek. Jien partikolarment, Sanja mur l-flotation tank. Li huwa ġismal bi flotation tank. Għalek, għad kon kull podcast għan għotna. Ma' vjera, fucking mur. Meditation, ġilu, right? Meditation, ġilu. Ta' me regolarment, jo. Ulem, għabnondet. Huwa forma estrema ta' meditazzjoni li anke jek tkun meditator ta' zibel. Dibbil force ispiċċat immedita u li għamel jaqtalek is-sensis kollha ta' ġismek għax inti tifflowtja filma li kollu temperatura tkun viċin tal-arja, very saline, allura inti qed tifflowtja ma tisma xejn ma tara xejn inti tkun fidlam perfett. Fil-bidu l-idea tinstama' pjuttost klaustrofobika. Meta bdejt meta qalu li hija pruva. Kont pjuttost xettiku ma jeżmin nafda ħafna, so fuck it mort, apparti li noħob li tħaddet ma jeżmin. U kienet esperjenza talbli insomma. Moħħok isu jiżvojta, tistama' jew sjar. Jamlu l-ice buds li vera għadni ma rabbejċ il-bajt għal-jom, ġiri, ma nafx ice buds, Doqni jom, ma fem, issa għaddażmin taħħom dawk. Mark iħobbom daw l-usti ice buds. U jamlu anka xeba, u ma holistiċi ħafna, ġiri, jamlu ħafna meditation, per eżempju, sa team day, ħamur namlu team meditation ceremony. Bħadu għandu għar-ritual, fejn t-tu għattamel it-te. Imma bħafna mindfulness. Sama. Tala fariet insomma. Pittos nix għal-jum. Mela. Għalla għabel ma għabdu għandu mistoqsi għara. Il-xismu għaw il-fat li jenti kellek di għallima li għabbitek b'da s-salib dal-kalvarju taħtemtin. U bħas bieċċaj taqbess għal għal-lima. Jispeċna jisom z-żewġ teħwejjeċ mumiex kongruenti. Għana s-sepina t-tallem illi fl-axħar mill-axħar dak li inti tkun ġarrabt. Mandu xa fejn jikkastiga kol-omra kollu. Għaxin kella. Matejx. Ġri tipo ħfirt? Għalla ħares li U mebuża ma' dik, liem kien l-aktar għal-liem għal-qalbek traġitt akademiku tiegħek? Nifhem, naħseb jiena. Ġanni Paċ kien wit mill-aħjar għal-liem, għall-volja ma kienx fl-iskola jgħallem, ma kienx inti, ma kien sewwa tal-liem. U fil-qasaf fil-qafas iktar formali. Fil-qasam iżet formali naħseb jiena kien wieħed Emmanuel Fiorentino li kien jellimni l-art and design. Emmanuel Fiorentino kien inti storiku, kien kritiku tal-arti wkoll u kien jellimna dak iż-żmien il-history of design. U x'kien jagħmlu speċjali da Fiorentino? Dan il-raġel kien infatti fuq direttorju kont issib Emmanuel Fiorentino sib xi erba' linjin kollha smijiet ta' ċertifikati li kellu brain box ta' vera. Qatt ma kien jiftaħar, kien vera raġel relaxed. U kien il-lezzjoni tiegħu kien jagħmilha tant kien jagħmilha interattiva li l-istorja li kien jirrakkonta. Ma literalment tħossok li jenti qed tgħix hawn dak jien stess. Huwa da se titwila. Ekku, ma dak huwa. Ħatellgħu r-ritratt tiegħu.
nittamaw li għandu għed naqqa pixels. Naqqa iktar pixels. Naqqa uja. Fjentina. Ġa, mandiċ għandek raġun, fakit, mandiċ fakit risposta, fakit. Isma, l-iktar deserta li tuħġbok, apparti il-pudino. Ħewa ta' Turk. Ħewa ta' Turk, isma l-ewwel għajdilna fuq il-pudino. Tal-pudino. Tal-pudina. Il-pudina kienet inti naħseb jiena waħda mill-affarijiet li aħna minna bħala Union. Ġifieri aħna ridna ndawru oġġett traġiku f'xi ħaġa ovvjament naqra umoristika. U bażikament il-Permanent Secretary. Dan bażikament għamel pudina qabbad is-studenti tagħhom fil-klassijiet u beda jagħmel mix and match. Spiega naqra del dan kellek inti. Dan kellek inti teaching practice, so ġieli studenti universitari li dan bażikament kienu ġa assenjati ma' klassi. So bħal kull sena. U dan kienu ġa preparaw ix-xogħol u hekk u dan lejliet. Qabbad betilhom inti min għallhom isma' għallhom bażikament għallhom intkom minn dik il-klassi ħadd tmorru f'skola oħra. Anzi, naqqas kellu d-diċenza li jżomilhom l-istess year group ħanidu hekk. Imma inti l-catchment tiegħi differenti, allura l-observations huma differenti, ix-xogħol tkun li għamilt inti bħala preparation biex tkompli ma' dik it-teacher, mhux bil-fors ħajkompli ma' teacher l-oħra. U kett pudina siħa, għax dawn inti spiċċaw kollha rutati, kollha tiegħin. Imma ma stajniex noħorġu għandna direttivi jew azzjonijiet fuq l-istudenti għax mhumiex inti ħaddiema. Se taqbad tagħmel. Kif ħadd taqbad tieħu azzjoni, l-azzjoni kienet sempliċi isma' irridu ngħidu li dan għamel pudina. U allura x'hemm l-aħjar mod li tagħti pudina lill-Permanent Secretary. U kif waslitlu l-pudina? Ħadtilu jiena. Ħadtilu inti personali. Ma kellix il-fortuna li intilu id fidu, ma ħallitilu mal-ġiet light tazzulari tal-education. Sibt il-receptionist jew tajtilu. Għatlu. Din hija delivery għal Permanent Secretary, għatlu għandek għandlu għandek għandek it-tra wkoll. U fija fl-ittra ktibt li with great honor xi ħaġa ktibt jiena li aħna qegħdin nagħtu din il-pudina tal-fjask li inti għamilt li aħna m'aħniex kuntenti biha u laqqas studenti universitari. U smajna li ntlaqat piuttost mal-ħajt. Mal-ħajt. U din tal-pudina ħasir tradizjoni? Użgur, infatti ħajkun għawna sebina nuqqasta ħobs madwar Malta għawdix. ħajkun għawna problema kbira, għax naħseb jintant kem ħana ħorġu pudini, li għadġi ġina spiza, għadġi ġi pala juni, għax t-tani li kassagġerat. Ġi naħseb jina ġajet b'delejta zoċ pudini uħra. Zoċ pudini uħra, ħattina għante prima jek ta' min il-pudila li miss. Nista' inti kom naqra mbat pri fissans, nibbat il-kom naqra l-meħanti għan u tkunu naqra. Mux tibbat il-nasta u għedin bro, meħati għalli miss. Għalli miss, oh, ma nafx, femmet, nistenna miħin għalli uħor li għagġem għajma l-pudini uħra, ġuri inti għatti l-ardi darba. Biex fem il-Permanent Secretary. L-istess u għed. Tinħabu ħafna għastijaw għaw love story. Għanna love story tajba ħafna, fem il-raġel u għat għara bidem sowa. Imma jaza, xikultant, l-opinjoni tijaj, di għemi għasib tijaj. Fem, il-ministru taf u koll tkun għed t-lapu koll għattini premju. Ma x'jagħmel x'jagħmel pudina x'jagħmel pudina li xa ħaġa tant kemm tkun stupida. Ma per eżempju tkun speċifika xi ovvjament tagħmel allegazzjoni biex tkun speċifika. Se ħaġa li fil-fema ta' gremija. Ħanek ħaġa, meta inti tagħmel oġġett li l-loġika tagħha ma tagħmilx sens. Ma din hija dejjem suġġettiva ta' ġifieri lejn il-juni. Ġifieri forsi għalik, ma tkunx inti taqsek ta' pudina, tgħid isma' din hija loġika. M'aħna minn naħtana narawha li din tant kemm dejqet nies, jew tant kemm m'hemmx loġika warajha, li din ħaqqa pudina. Tħobb taqrejhom. Ara, mhux taqsek, imma fini kulli ċans nara. U preferi tara films? Preferi nara films. Series? Somma ma reċ bħiħ. Mħiġġasek. Naqboring. Naqboring. Naqboring għal-affarijiet jena. Le, dependi. Naqboring.
Dependi. That's if you're watching the wrong shit, bro. Ma, l-ħar ħaġa ek, li ikkun smajt għad-divertiment fil-sens ta' ktib, ju... Ta' ktib, all right. Mela serje, ju... Mela, pala ktib, naħseb jena l-dizetwiet li affaxxinani u dan kien inti ta' Donald Trump. Il-libax Pandora's Box f-seħt b'għu stija madonna this late in the day. Ejwa. Xinu biografija ta' Trump? Biografija ta' Trump kienet inti l-wahda? The greatest, the deal ma' xirf. The art of the deal. Antik mux għazina. Dubbajt kopja tiju. Efem, biografija tiju fl-istessin inti għandek ukoll element ta' tattika kif wieħed inti jew x'għamel huwa biex inti wasal għal ċertu obiettiv. Jagħmlek bi-strateġija. Strateġija biss, ġifieri. Strateġija naħseb jien ngħidha fejġi business għandu hekk politika differenti, naħsibha differenti. Ġifieri bħala karriera fin-negozju taraħ li. Naraħ jiena li jaħseb li kien raġel ta' suċċess kbir, fejn ir-raġel li jurik anke mod il-kapital finanzjarju li hu għandu. Issa jekk kien fotta u kemm hekk u dik ħaġa li jaħseb minha il-kapitalisti kollha ngħidu hekk hemm dak l-element fim tiġifieri, kif naħsebha jiena, issa ma nafx. Rajt rajt dokumentarju daħra darba fuq Netflix ġu alla u falla hex darb tej. Però issa jisaj falli, mbatt jisum maġara xej, jikompli, jieġi jifta. Nasi jie part minn strategija li, ma nifim fucking xej, ta' ġviri ma li, they go bankrupt, għalli ma jikun xej, fejħal su djun. Però b'konsegwenza fera jibbatu nies, ġviri bansu kontratturi zar, batu ħaddija ma ta' għu kontratturi, speċa. Nasi pija piuttost, għalija Trumpu piuttost naħseb rappresentazzjoni tal-parti nefasta jek ta' negozju. Profanga, fanga. Profitatu għal-kos biex ta' għatik. Imma l-istrategija li dan, għandu il-ktib fem u għan partikolari, ġivni, għamkot buħrajn tal-għu. Perswas li kellu ghostwriter u koll jena mija. U mux ovvja. Dix dubju. U pala serje, jo, ekġi? Pala serje, kaza de papel toġobni għafna. Kaza papel kien tajem. Għax jien jona, joġobni mux l-element ta' l-azzjoni u eksa biħam se xtejt, imma il-ħsieb il-loġika wara ċertu. Again, ħafna strategija. Partikolarment season 1 u season 2 kol kien deċenti. Season 2 mbagħad season 3 toilet, season 4 asrajt u eżatt, tajt qalbi. Imma eħ. U dik vera stramba, għax kaza ta' papel, u bat kien għamel l-istess kittib kien għamel white lines. Ma nafx għajtux white lines. White lines, le majtux. Xa l-idea kienet vera tajba, white lines, fair? White lines. White lines kienet l-idea kienet vera tajba, l-estetika kienet cool, imma mbagħad kien il-premessa tajba, u mbagħad ir-reveal fl-aħħar ġifieri. Jena uħti nirremettu minn għajnejna. Imma Casa de Papel l-ewwel season kien fucking gripping ta' vera. Il-plot kienu vera tajbin. Bro, minn għati għajda kollox, isma nispiċaw dak il-whisky, un bat għajli. Cheers. Cheers, għanna salute. Fil-fatt inti tosbu s-silta bella ċaw. Għalli għam, b'kasa ta' papaj li popolarizza. Għana l-u, għabli ma l-u, għadli naqrajk kif ħassejta din it-tahdita. Għana sabina l-u, parti kont jisni għandi terapist. Le, għana sabina, onestament, għatma tkellimt daqsek fuq ħajti. U analizzajt u inti ġilt li nanalizza ċertu affarijiet u inti rixt li ċertu trends li qasqas ma tajt kas onestament. Which is good. Naħseb jiena jekk għandna xi ħaġa x'nagħtu anke il-minit jarana. Forsi anke jitħajq fi sens ma jaqtax qalbu minn ċertu affarijiet. Kont se tagħmel reklama l-Union vera? Ne, kont se tagħmel reklama l-Union. L-Union dik tagħmel reklama, n-nies jagħmlu reklama għalija. Le jiena ħoss li hawn xi ħaġa vera sagra li tiġri fil-podcast għax il-ġurnata tanti marċ l-ħajja. L-idea
li jittaħsaxi ma sieħbek jew ma xaħat li għarajt jena insertajt nafek pero ma tawx ħafna l-axar il ma poġin kelmek ma kelmek zmin nasib tħar konversazzjoni valida li kellna kienet fuq l-amiga spiex by the way o barra man l-amiga 600 Mark għandu video games u għara għana labu għattina ċans għana labu għattina għana għandu isa kaxa għana għana kaxa tal-lop il-lop kollu minn isu 1970 għax il-90 sa Sega Saturn tibsaħlu Sega Saturn Sega Saturn għazun iftaħ bat nifqaq wahda Street Fighter grazie tal-li għaddejt sa fejna grazie ħafna kiet opportunità vera tajba ankora nismijak jalla jalla ħad buzz mandiġ dubju ġifiri kiet sabiħa dina nasabina għanilek naprezza mens illi ġeltni naħseb fuġet għafet u għadni naħseb ġivinit talla nitko introspettif nasab importanti u kif kontet najt li special wi tanti maġla l-ħajja li waqafna waqafna kullħad bil-mobile mit fi u kanna din it-taħdi ta' fej jinveret niprofa nifmek. Nasbija xaġa li d-nis għandhom bżon jibdew jgħamlu ħafna iktar fil-ħajja privata tagħhom. Jien per meta noħroġ mal-familja ħafna drabi nħall il-mowel id-dar jew nitfgħu fuq airplane mode, il-Waze għajda jissabba. Imma drani. Imma iklim ħabba. Mela, guys, like, subscribe. Patruni tagħna, nirringrazzjawkom, il-patruni dejjem qed jikbru letterament kuljum, daqt nilqu' l-union. patreon.com/johnmallija tistgħu segguna fuq il-Facebook, l-Instagram, taf fi tista' seguni, taf tistgħu sebuna. Hajr lil ovvjament l-Sphinx, Derek Meets, il-Free Hour kif ukoll lill-Karizma. Bissamna, jek għana jdu karizma t-bisset t-toffri għasna. Dixħaġa li għalmu li meta konna l-lem sales, mux namlem, konna għamil sales l-Ingilterra, kontin biħ l-Ingilterra. Pruva għamdu, pruva għana għed, meta t-tħol f-kamra u t-bissem li xaħat li ma jkun xiafek, 9 out of 10 times, ħajt bissem lek l-ura. U mremmek, umbad. Take that, Donald Trump. Ma, good night, għalada, għaddiħla.